Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Grazzi Rike Karwana tal-għajt l-istedina tiegħi. Grazzi inti Sajan u nsellem l-semmija li kollok u l-viewers għax nsegwik u kollok. Nara kommenti sbieħ u imliener li kollok. So, thank you tal-istedina tijak. Għal minn ma jafek xejdilna daqxejk dwarek. Jien għandi 41, tajjeb. Fidel ħajja. So, minn meta kont zaħir, sewa, jena twilit photographic memory ħafna. Ġifiri, jien twilit, apparti jek jena tew minn maħija. Maħniċ identikali, ġek tara l-ħija, inti ma taħsibx li. Aħnaħ waħseb wara tew min. U niftakar eżempju, meta kelli 6 weeks, il-tsiwi ftixxina il-premi ġbinna d-dar. Ommi tpoġġina fix-xalla. Anyway, ta' meta kelli 3 snin 4 jekk kisu, sewa, kont nitla fuq il-bejt u kont nħares hekk il fuq nibki. U kont ngħidulhom di mhux id-dinja tiegħi jew fej l-ostja ġibtuni. U ġifieri kont ngħidulhom di mhux familti, għal ommi missieri. Kont nitla' waħdi imma, ta' ma kontx immur fuq ommi inti m'intix ommi jew m'intix missieri. Kont immur waħdi hekk u nħares il fuq hekk u ngħid ma jien x'in nagħmel hawn this is not my planet. Qed tifhem. Anyway, biex taxxaq mbagħad meta kelli xi 4 years, ommi u missieri kienu bidlu reliġjon u daħlu f'tal-Ġeħova. U dak iż-żmien xi 84 tnejlek li taf kien hawn ignoranza tagħha jekk karab ċejsar biex b'sikkina. Tiċċejsar biex taqtaħħa. Illi dak kollu għaliex ommi u missieri kienu daħlu tal-Ġeħova. L-iskola kienet ħara l-affari. Eżempju niftakar kindergarten kif żatt saru jafu tfal kont għaddi kinder jiena. Ġifieri kif żatt saru jafu tipo tal-Ġeħova. Kienu poġġewni fuq silġu hekk tal-plastik niftakar żgħir, kienu qabdu wafer hekk kulħadd jaffeċ fuqha, jibsqula x'in ġabuha ħara, bellaw jiriġu ħalqi. Għax għalihom jiena kont xi ħaġa. Bullying. Jisu esperiment għalihom, fimt, ignoranza li kien hawn. Eżempju, kont imur biex nieħu l-ħalib fil-year one hekk, kont noqgħod kwiex kont waħda ma kienux jagħmlu ħbieb miegħek jew hekk, fimt. U kienu miss eżempju jiġu jaqilbu l-ħalib jimbuttawni, jikdmuni f'ka darba waħda ċartit li sidri bis-sniena ġifieri. Letteralment kienu jisom ċimpanżiż tfal. Teachers fil-year 3 eżempju kien hemm teacher partikolari fil-year 3 l-ummit. Jalla Alla jaħfirlu ta' x'kien jagħmel. Dan kien eżempju kien iħobb it-tfal. Ta' kien joqgħod jaqbad, pointer eżempju sawwa titfal fuq il-patata mbagħad jgħidlek fejn jiġek ħanorokulek. Qed tifhem. Jiena kont ġajsu għajs ta' dik l-età u meta għamilha lili qed l-ummet juġani mkien. Sewwa. X'kien ġie biex jorok lil patata qbad il-pointer paħħu labtielu, ġifieri u ħallas prezz qares hekk. Fil-year 5 eżempju fejn jiġi l-qassis Ġesu miegħek u Ġesu magħkom u paċi u ħobbu l-kulħadd. Peress li kien ikun jaf li jiena tal-Ġeħova fil-klassi kien jidħol hemm u kien ta' parsi ma jafx li għad hemm jiena. U kien jgħidhom tal-Ġeħova tkellmuhomx, dawk nismu qżiża, dawk imxajtnin, dawk mażuni, dawk jadraw ix-xjaten. So inti tisma' dak kollu taf x'għamlu lek it-tfal wara kif ħjoħroġ da minn hemm. Ġifieri s-soċjetà kulħadd bl-stickers sofor. U apparti hekk, fejn kont immur nitgħallem tal-Ġeħova, ma kontx imur jiena by free choice, ma xogħol missier kun jieħduni hemm. Kont naf li dik hija reliġjoni li jiena this is aqtali, tipo bħal ma il-kelma rabix. Imma bħal kull reliġjon oħra li hawn fid-dinja kulħadd jgħid il-ġen tiegħu in a nutshell. Qed tifhem. So, irid imur nħabbat il-bibien ta' bil-forsi x'kun għadek żgħir 7, 8, 9 min waddab il-bewl mill-gallerija min joħroġ binjama. Flejti sekk. U mela inti qed tmur tippritka xi ħaġa li ma temminx fija.
minn naħa ta' s-soċjetà ta' barra taqla ħin kollu bullying galor. Allura tkelli rabbi karattru individwalista x'kont waħdi ġo dell-iskola jien. U kbirtek. U kbirt li rrid infendi kollox għal rasi. Rrid infittex jien, ma nistax immur nibki għand it-teachers u daw l-affarijiet għax mistessib xi ħafna support għajnuna. Tipo Da kollu ħabba. għax għamu missier kienu ddeċidew li jitlu tal-Ġeħova. Issa. Umbagħad inti mill-naħa l-oħra tlaqqata mill-banda l-oħra għalfejn għaliex tal-Ġeħova għandhom policy li jekk tkun ma'ammet magħhom u tiddeċidi li titlaq, dej tbad tiġi disfellowship inti dej xanju. Ġifieri ma jkellmukx aktar jisek mitta għalihom. Ġifieri inti jieġġo komunità, twilid ġo fija inti twilid ġo fija bħali ta' 3 snin, inti ma ddeċidejt xejn. Imbagħad niftakar kont ta' ta' 13 magħhom daw, ta' ta' xorta ħadd ieħor jagħmel hekk, ħuti jagħmlu hekk, u missier jagħmlu hekk, u tipo salija ta' wiewa ta' b'dak ir-raġunar biss tipo tagħmilha ta' 13. Qed tifhem ma jkollokx know-how u knowledge ta' dawn l-affarijiet. U x'inti ġi biex titlaq inti għax tipo taqbad imbagħad il-filosofiji tiegħek tibda titgħallem issaqsi affarijiet differenti. Hemmhekk it's very hard ġifieri u minn miskien jiġi disfellowship psikoloġikament ġennuh. Għax inti filli kellek il-ħbieb hemm, filli kellek il-parents tiegħek hemm, filli kellek il-ħutek, filli kellek l-umbilical cord kollha magħmula hemm tiegħek. Tifdaqqa waħda klik hekk in a second ġifieri just by a judgment tal-elders jgħidu, dak eżempju min joħsiebhom hemm bħal kif il-Catholics għandhom il-priest tagħhom. U jgħidu lek isma' inti daqshekk disfellowship u jarawk barra jisek mitt int hekk. Astja. U dawn l-affarijiet kienu jdejquni ħafna, u huma diżumani. Tu fejn hu knowledge f'da kollu? U fejn hu li bniedem jista' jkun liberu jfittex u jaħseb affarijiet li jiena nadurhom. Jiena minn dejjem kont knowledge seeker. U meta kont żgħir ħafna kolli 3, 4, 5 kont nitla' fuq il-bejt għax peress konna fil-Bibja bl-amment għax hemmhekk inkun jaqraw il-Bibja. Jekk ma tgħallim xejn sew minn hemm tgħallimt il-Bibja. Għax kont naqraha rajta 20 darba l-Bibja nafa bl-amment. Astja. So, meċ ngħid li għandhom kollox ħażin xejn minn dan, qed ngħidlek tipo xi puxjani biex wasaltek ġifieri, dak qed intik l-idea ta' what makes me going for this way. Qed tifhem. Kont dejjem nitlob l-Alla, kont ngħidlu isma' tinix flus, tinix nisa ma rridx niżżewweġ ma rridx xejn, tini l-erf li kellu Salamun. Illi mbagħad meta kbir bejn ngħidda xerf kellu biex kellu 1000 mara. Għax dak jgħidlu bonġu kull filgħodu waħda. Aħseb wara ġibu l-problemi tagħhom. So l-erf li kellu Salamun l ġurnata huwa dubjuż kemm kien għaref. Issa, però kont ngħidu rrid l-erf. Irid inkun naf jien il-għala at one fine day jiena għamilt hekk. U bdejt nsir naf li jgħidu li Riki għax hekk semmewni. Sirt naf li l-gender tiegħi huwa male għax hekk qatt lis-soċjetà. Għallu li jiena Malti, li dija l-pjaneta, tipo planet Earth. U rrid inkun naf għalfejn jiena ġejt konxju ta' kollu u l-unika ħaġa li għandi fiċ-ċert hija li ħammut. Dik żgur. Tipo, aħjar ma ġejt xejn, konna naf xejn mill-ewwel. Tipo, mela jiena ġejt. Għax xi ħaġa li ma ddeċidejtix jien għamiltu li tfulija ħara. It-teenage ħara, bdejt nikber mbagħad għax naqbad triqti ġietni ħara minn banda l-oħra fejn tidħol familja u dawn l-affarijiet. U l-unika ħaġa sali naf fiċ-ċert li xi darba jew nimrat u mmut jew kolli accident u mmut jew kolli heart failure u mmut u daqshekk. Ma dik ma tipo qed irid inkun naf għal xiex. Awri kif id-dinja. Jien ma interessani xa fejgħu intom. Fejgħu jien interessani. Issa jien id egoist u ħan nitkellem ta' egoist apposta il-għala. Għaliex illum hawn culture ta' parsi kulħadd jilagħbu r-right. Ta' parsi ngħinu l-dak u gruppi ta' hekk u hekk u hekk u hekk. Imma l-bniedem huwa di natura egoist li jpur taħ minnu nnifsu. Biss. Survival. Għalhekk qed ngħidlek hekk, ġifieri il-bniedem fejn jidħol in-knowledge jagħmel xi jagħmel mhux vera because ħilaf sharing it u ħilaf searching għax u jrid ikun jaf domanda eżistenzjalista punta basta. Għalfejn jien naf biha nnifsi. Dak hu s-sigri ta' kollox f'kull ħaġa li d-drive li tagħti l-bniedem, id-drive li ġielu jagħmel jibni space shuttle jmur fuq il-qamar biex isir jaf iktar, id-drive li xjenzat biex isib il-mediċina biex ifejjaq, id-drive lil anything you want to do in life because I don't want to die, I want to know why I'm here. Dik hija drive li tagħti l-bniedem. U ħabbek inħolqot ir-reliġjon. X-reliġjon hija l-iktar line coke easy li tista' tieħu. Il-għala. Ħalli moħħok hekk fuq il-komodina, taħseb xejn,
Isma' naqax ħanejdlek jien nara. Inti ħalqek xi ħadd 6000 sen ilu. Question nothing. Inti qed hawnhekk eżami, għamel it-tajb kif ngħidulek aħna tajjeb sewwa, mhux kif tgħidlek reliġjon kif ngħidlek jien tajjeb. U mbagħad jekk tagħmel kif ngħidulek aħna, u sa ftit tasli niru anke tħallina l-materjal iktar itella indulġenzi u points. Tajjeb points. Hemmhekk intellawk sparatu mbagħad nirranġawlek aħna miegħu, fimt? Għax aħna għandna direct mobile number tiegħu ngħidlu da kif ir-reliġjon hemm irħaxi qabel. Tifhem. Ġifieri u daw l-affarijiet li minn meta nerġa' ngħidlek minn meta kelli 6-7 kont narhom bla sens. Konna jtimma daw xizzok qed jgħidu. U ovvjament, peress li bnedem individwalist ħafna, ġifieri bnedem qatta ħafna ħin waħdi. Fil-fatt raġun li qatt mart niżżewweġ u nagħmel tfal s'issa ħanagħmlu hekk sewwa. Kienet illi rrid il-ħin għalija nnifsi. Because I wanted to know. U milli nara madwari fis-soċjetà, il-bniedem in ġenerali għandu biża terribbli illi jibża jaħseb. Jibża x'kien iġġibu inti biex jibda jaħseb? Jitwerwer. Le, ma rridx inkun naf. Isma' jimmallemek, ma rridx toqgħodx timli li moħħi. Iva, vjerek jagħmlu. Jibżaw jaħsbu. Le, l-ewwel jiġu jsaqsuk u mbagħad jgħidulek. Imma jiġu jsaqsuk għax huma jiġu bil-pretest illi ħajbewlek il-prodott tagħhom. Ġifieri, jekk pereżempju jiena ġejt inħabbatlek il-bib biex ngħidlek x'tgħid ir-reliġjon tiegħi, ġejt ngħidulek mhux in the sake to have a conversation, imma biex jiena nikkonvinċik tiġi miegħi. Meta jiġi kanvażer ħabbatlek il-bib inti, ma jiġix inti di perse as a person biex jara kif int, imma rajt seħbi kollox sew champion is-sisma tin il-vot inti. Le, għandix nagħmel mela. Tifhem, għalhekk qedlek ħan nkun egoist f'did-diskussjoni, ħalli nikxef in-natura tagħna l-bnedmin x'inhi. Meta bniedem eżempju jidħol f'relazzjoni, ikun għax egoist. Jaħseb li għax huwa altruist, fisem l-imħabba, fisem ir-rispett, bla bla bla, huwa purely egoism. Il-għala. Ħafna nies saqsejt f'ħajti meta kont fit-teenage tiegħi xi dejjem insaqsi, kont imur fuq irġiel kbar, għandhom 40, 50, u kont nidhom ta' fejn żewġt. Ħadd ma tani risposta vera u qal li isma' jiena l-mara tant inħobba illi ma nimmaġinanix ngħix mingħajrha u li tfaq. Il-risposti kienu jkuni, x'nagħmel noqgħod waħdi? U mbagħad nikber kollix naqawens. Mhux kulħadd hekk jagħmel. Sħabi li kont inkun magħhom, kulħadd jisu tarras u żewġ u tħan nibqa' waħdi isni li blaħ. Ir-raġunijiet kienu jkunu purely biex inti ma tibżax tibqa' waħdek. Ma eżatta kif naqbad ngħid. Issa. Mhux kulħadd. Mhux ngħidlek kulħadd, imma mhux kulħadd. Issa. Bniedem. Jeżisti test fuq għalik. Ma tagħmel test bil-kontrat, bejn insib anzjani. Kollhom 70-80 sena rom jimxu hand in hand. U qed tara daw żgur fehmu għal-imħabba. U mort insaqsihom. U ngħidilhom tħobba l-mara. Nidgħu xi tbellaħni kif għandek 80 sena waħdkom hand in hand hekk mixjin tipo. U żgur imħobba. Dik tifhimni. Is-sajjar m'hawnx min isajjar tajjeb daqsa. Id-dar iż-żomma hekk. Il-ħin tiegħi tiegħu li ħimmu naqal gażin u daw l-affarijiet. X'ibdejt nifli r-risposti tagħhom daw. Egoizmu. Terġa' taqa' taħt. Għax inti ġast għandi jisni 10 fil-indi blinks u t-tikjajt li 8 minnhom. Kieku t-tikjatlu l-istess mara 3 biss. Jgħidlu leħi kemm ma naqblu x'inhu dita, taf kemm jantipatka u jinbidel dak is-so-called kemm inħobba. So, meta jiena kont immur on these type of investigations, kont insib illi minn dak li l-bnemet jaħseb li jħoss għall-actual reality xi tkun li kienet jiggejnja minna l-ħaġa ma tkunx daqshekk love kif kienet jaħseb dak li jkun. Imma jkun hemm tricks behind our actions and reactions. Ikun hemm min ikun selfless imma. Ikun hemm tixtieq dak hemm test fuqha. Hemm selfless imma. Provata. Jien mhux ngħidlek ħalli nagħmlu ċara. Jien mhux ngħidlek kulħadd. Issa nispjegalek għalfejn mhux kulħadd u ħanasallek għalek. Imma l-ewwel irrid nitkellem b'mod ġenerali. Issa. Peress li l-bniem egoist jażel reliġjon ma jażilx l-ispiritwalità. Il-għala. Għaliex ir-reliġjon inti għandek punt favurek. Mela int ma skoprejtix hekk imma għalmu ilek mela jekk jinqala żopp dak għallimni. You can blame it to someone else. Tifhem. Issa, jekk fittixtu int l-argument kif qed tipprova tagħmel inti b'daw it-tip ta' podcasts għax you want to know who you are. Allura hemmhekk kien jisettakawlek dirett. Dejjem. Bir-reliġjoni inti għandek it-tarka
tinħeba wara għax qassis għallemek il-papilu jgħallimnijek u r-reliġjoni la tgħallimnijek. Tifhem xi ngħidlek. Ġifieri int bniedem beżżieħ u kawart f'daw l-affarijiet. Kaward għalfejn għaliex l-ewwel irid tiġi jgħidlek u xalmu ħadd ieħor biex jikkonvinċik. Di moment li inti toħroġlu b'argument b'saħħtu u b'teoriji xjentifiċi u pruvati u evidenzi arkeoloġi whatever, u mbagħad hemmhekk jaqbes lura, jerġa' jaħrab jiġri ġolar li semma Plato lura, sewwa, u jibda jiddemonizzak minn ġolar lilek. Għattifem kif jaħdimha il-biċċa tax-xogħol. Issa dawn l-affarijiet jiġru ħin kollu hekk fid-dinja, fejn tidħol politika, fejn l-affarijiet tal-massek jaħdmu, fejn għandek politika, fejn għandek reliġjon, taħdem hekk l-affari. Eżempju, minu tajjeb jien jew int. Ġifieri immaġinani jiena nħaddam reliġjon Musulmana u inti tħaddam reliġjon tal-Kristjan. Li jekk ir-reliġjon tgħidlek irid ikollok mara waħda. Li li tippermetti lil Muslim li jkolli sa 4 nisa jekk nista' ngħix niffinanzjahom whatsoever. Mela, inti tgħix hawn Malta. Jien ngħix 60 mill-isfel il-Libja. Issa, jien niżżewweġ waħda, wara sena ngħidu joħan ġib oħra, u niżżewweġ oħra, u ġib oħra għax naffordjaha. U 3 u jkolli 4. Jekk nagħmel hawn Malta, tagħmel int hawn Malta int, taħt adulterju, rejjen, mistek tistħi, iddeċidi xi trid f'ħajtek u bla bla bla. 60 mill-isfel inti. Clear. Tajjeb, clear. Issa, Musulmani hawn kważi 2 billion fid-dinja. Catholics hawn 2.2 billion, ġifieri daw kważi l-istess numri. Mela, minn daw bejn daw 2.2 billion u bejn daw 2 billion min għandu raġun. Għax it-tnejn jarmu li huwa tajjeb fir-reliġjon tagħhom, int li jkollok mara waħda, jew li jkollu 4. Min qed jagħmel id-dnub minnhom. Reliġjonijiet vera close din. Għalhekk qed ngħidlek ġifieri, meta tibda tanalizza daw l-affarijiet, tibda tinduna kemm sostanzi m'hemm xejn. Meta bdem jiġi biex jiġġudika l-moral ta' x'inhu tajjeb u x'inhu ħażin, ta' x'inhu mal-values fil-ħajja, ta' x'suppostu tajjeb u x'suppostu ħażin, tibda tinduna li sostanzi x'in tibda taqsar. On which base tgħidlu dak li huwa tajjeb li jista' jagħmel hekk u li hekk nagħmilhom bħalek eżatti ma nixxiftja l-country biss, jiġifieri ħa nixxiftja l-kultura biss. Għalf daqqa waħda ħniġi ħażin adulterju bla bla bla. Qed tifhem xiex, mela it-tajjeb u l-ħażin mhux għax il-bniem qed jiskopriħu x'jotta għalih, jekk jgħod xali ħerba nisa f'dal każ jew jgħod mara waħda għalih, imma xi ħadd qallu d-dottrinaħ. Isma' int ġod il-gżira waħda tajba għalik. Hemmhekk in-naħa l-oħra qallu, isma' int għalik tajjeb sa 4. It-tajjeb u l-ħażin ix-xiftja. Għax ix-xiftjajt inti ġast l-art. Minn fuq Malta, bis fuq il-Libja eżempju, għad tifhem ix-xiftjajt 60 mil. Nautiku dak kollox, u nbidel x'inhu tajjeb u ħażin għalik. Anke bejniethom il-kulturi Musulmani wkoll varjaw. Issa, mela da xi ħaġa li tista' tiċċekkjaha in real time bħalissa. Ukoll tibda tgħid tassew sa kieku inti aħna medin xaw din ġol Libja. Għaseb se niddiskutuh da s-suġġett. Wanti tara jħallukx. Tifhem, u tu tittaqqas timmaġina li jkollok mara waħda x'inti qed tgħix ġo kultura b'4 nisa. Aħna qed niddiskutuh għaliex aħna din ġo pajjiż li tkollok mara waħda. U le fhem, iktar minn waħda kollu żejjed. Iwa, imma x'irid ngħidlek jien. Ġifieri, fejn ħadd tibda tidħol f'daw it-tip ta' argumenti issa, ġifieri ġa inti on real time check facts on which base min għandu raġun, il-Libjan jew il-Malti. Il-Malti ħajdlek jiena. Għax għalmu hekk. Għalli bħajdlek li jena għandi t-tajja bħax għalmuni. Issa, meta ħammorru fuq daw it-tip ta' nis, il-nis huma minnu Kristjan, il-principal figure tiegħu hija Ġesu. Issa, il-Vanġeli fuq Ġesu, di ħaġa oħra eżempju, aħna m'għandniex Vanġeli vera fuq Kristu. Gideb għandna, il-għal gideb. Il-għalix, meta kien hemm il-Vanġelu ta' San Mattew, ta' San Luqa, San Mark. Ma kitbux in real time. Ħantik eżempju sewa meta tnejt ġifieri tipo il-għalem mixed facts fuq Ġesu. Mela immaġina inti sewa l-ewwel Vanġeli ġifieri San Mark, San Mattew, Luqa u San Ġwan da bdew jinkitbu minn 60 sena wara Kristu sa 200 sena wara Kristu. Bdew jinkitbu. Ġifieri biex intik eżempju jiena sewa ħalli ma noffendi l-ħadd. Immaġina jien Ġesu illum mitt. Sewa. Illum 2023. Fit-2100 jew 2150 xi ħadd jiddeċiedi li jibda jikteb fuqi. Kemm ħajkun kredibbli dak li ħadd jikteb fuqi 150 sena ilu oħra. Jiġifieri ħadd eżempju, inti qed nagħmlu diskussjoni jew. In-nies qed jismgħu għad-diskussjoni, so they can
see it live. Di moment li jifqu jaraw għad-diskussjoni joħorġu barra, ħajt tafx qarriki dak il-meġnun. U ħajt fi kliem mhux qed jien, li ma jkunx eżatt, iżgur 100%. Għasek ikollu kemm ikollu photographic memory, mhuwiex ħajaqgħad 3 sigħat jew sagħtej lil hawnhekk eżatti kelma b'kelma jiena xed u f'liema kuntest qed ngħidhom. Għax taraf li ma kuntest qed tiġibu inti d-diskors ukoll. Qed tifhem. Issa, meta bniedem jibda jikkwota, ħa ngħidlek għal Kristu eżatt, ġod ilfu l-argument. Għax kieku Kristu kien li bent Alla u kien jaf li jixtieq daqshekk ġiet l-umanità u x'se jiġri, kien se nitkellmu aħna Alla għal min jemmen fil-Kristjaneżmu sewwa, illi tant ħabb id-dinja illi u niżel minn hemm fuq, sar fi bniedem biex isalva l-umanità. Allora da ma ġiħx naqġaw moħħu jikteb naqra from the horses mouth x'inhu jiġru ma jiġrix. Għax fil-verità m'hemmx miktub li huwa. Kellu jħalli ġifieri da jgħaddu 150 sena wara u jiġi ċikkupu l-poplu u ħarbex fuq u jagħmel li jrid bismu. Issa, mela, dak huwa ġifieri meta bdem jibda jiġi jirreferi għal daw it-tip ta' testi bħala prova, l-argument biss tieħdu bis-serjetà. Issa, let alone meta mmorru fuq l-Antik Testament imbagħad, għax l-Antik Testament jerġem għaġuġija kbir iktar il-għala. Għaliex il-Lut, meta kienu fl-eżilju Babilonjan, sewwa, ġifieri qed nitkellmu fis-700 sena qabel Kristu, 600 sena qabel Kristu, daw bdew jiktbu l-awturi tal-Ġenesi, tal-Esodu, Numri, Levitku, daw it-tip ta' kodba. Dak bdew jiktbuhom f'dak l-eżilju ma' Babilonis. Issa, immaġinak inti biex tieħu idea. X'qed jaqbadna lilna u joħodna ġol Indja. U nagħmlu hemmhekk 200 sena aħna, 300 sena. Għat-tfal tagħna li ħajtwildu, daw ħajxxejpjaw kollox il-kultura tal-Indja. So għalihom huwa easy li jassorbu t-talim Buddist, it-talim Hinduist, it-talim Jainism, l-Oriental Philosophy tat-Taw u daw it-tip ta' skejjel ta' istila għax huma din imwildin ġo l-Indja, ġo l-post. Issa, meta l-Lut 650 sena qabel Kristu bdew jiktbu l-Ġenesi u daw l-affarijiet, daw literalment ġi dawnu plaġjarizm jgħidulu fil-psikoloġija jgħidu la kriptoamnesia. Ġifieri ħafna mill-awturi nagħmilha jiena wkoll di ta' ġifieri illum naqra ktieb. Jgħaddu 5 snin. U meta kont nikteb ktieb jiena, naħseb li ġietni ġo moħħi jien dik l-idea jien, oriġinali jien, imma fil-verità l-moħħ ikun storja ħaf suppressed memory u terġa' titla' jgħidu la kriptoamnesia. Issa, immaġina dak iż-żmien. 650 sena ilu, meta daw bdew biex jiktbu l-istejjer tal-kreazzjoni, tifhem l-istejjer ta' Noe, ta' Abram u daw l-affarijiet, daw kull mamlu qabdu l-istejjer ta' l-Akkadjans ta' dak iż-żmien tal-Assirjani, sewwa ġifieri biex niftehmu milux ma kienx hemm tal-ISIS. Fi-2014 bdew ikkissru ġol l-Iran, eżempju Ninive da Ur u daw it-tip ta' bliet, dawk it-tip ta' artifacts li kien hemm dawk ta' żmien is-Sumeri biex niftehmu, ta' daw iċ-ċivil tal qed insemmilek Babiloniża. Issa, daw qabdu il-letteratura tagħhom, il-literature tagħhom, okkupjawa għaġnuha fi kliemhom biex niftehmu, dak kull magħmlu l-Antik Testament. Eżempju meta bniedem beda jimpressjona ruħu bl-10 kastigi ta' Mosè, timpressjona ruħek sakemm daħlet ix-xjenza fin-nofs. Il-għala, għaliex imbagħad bdejna nindunaw illi pereżempju għanieħdu l-ewwel kastig. Ix-xmara ssir ħamra. Saret ħamra. Miraklu minn Alla. Le. Illum sirna nafu li dak il-fenomeni jseħħu. Dak kien terremot. Ma dik insija li ta' Santorini, dik Santorini. sa nasal għalija bżax. Imma ħanieħdu fuq l-ewwel wieħed l-iktar li ma tistax tispjega l-oħrajn tat-terremot illum ġew tispjegahom. Imma pereżempju tal-xmara saret dem, mhix vera. Dak ma ssirx dem, dik l-alka l-ġurnat sirna nafu aħna illi kultant snin isewwa ittella bħal gas tossiku u jixxiftja bil-karbon il-kulur. Ġara ġol Iżrael, ġara ġol Russja daw it-tip ta' każijiet iseħħu every now and then iseħħu jixxiftjaw jibdlu l-kulur. Bħalma jiġi jieħdu kulur isfar eżempju flok aħmar qed tifhem issa. Li jiġri peress li tiġi toxic xmara, kull ma jkun hemm ġofija jitla' fil-wiċċ imut. U dak fejn tidħol imbagħad is-so-called tal-alħut fil-wiċċ mejjed. Issa, peress illi iż-żrinġijiet li kienu jgħixu mal-madwar fix-xmajr u hekk kellhom joħorġu minn ġol ilma, għalhekk hemm invażjoni so-called ta' daw iż-żrinġijiet. Issa, insemmejt il-vulkan ta' Santorini. Dak meta kien żbroffa li kien żbroffa f'dak iż-żminijiet minn ifittex fil-history sewwa, tant kien kbir. Illi l-axis tijaw, il-cloud tijaw biex niftijemu sewa, imxiet. Jinko, rajt l-ħamrija u l-affarijiet spiċċaw ġol xmara
u bl-ionization ġiet toxic u ġiet Jista' jkun ħamra. ukoll illum dak huma science ġifieri ma ġara xekk u ġara xekk. L-awtur ta' dak ma jkunx jaf Ma ġara. kunx jaf eżatt. U għalhekk ikun miskin min ikun kitbu biex Ġiet tal-ħaġa interessanti. biex jiena nkun qed nagħmel nagħti kredit l-awtur minn kien qed jikteb l-istorja, jekk inti tqum filgħodu tara xmara ħamra u m'għandekx ix-xjenza u t-teknoloġija. Tgħid l-ostja u x'ġara. Għabel kif kienu jarawna fejn, Alla jew xitan, dak kollox qed tifhem. Issa, l-ostja saret ħamra. Mux għafek ħatejt, imma l-lum sinna nafu xieġri kimika biex niftemu, meta ħna nkunu ġo laboratorju, tiftakrom il-test tubes fil-science, kuna għamu test tube, konna l-kimika nħaltu, ċuċku jibda il-kulur, tifhem, eżempju, konna għamlu krematografi, meta taħbat karozza, eżempju, tħalli l-kulur biex jaqbdu xjenza għati x-seta kien il-karozza li kiet, għamlu kripto, il-kelma meċ niftakar eżattik, anyway, konna għamlu għal-iskola daw Jien l-affarijiet. ma kontx hemm skola fejn testi u ta' xi kont niżaħħam biex nistorja l-ħaxixa għax ma kien dawk li Jena għatmu kont fen ta' drogi, ġibri jena sa' whisky wasal fajt, u li ma nixrob issa 6 snin. Issa, il-bicċa saret hekk illi, ħalli nkompli mal-argument, meta il-cloud imxiet, ma baqax fuq Santorini, imxiet. Allura dawk it-tlet tim so-called tadlam li joskuraw ix-xemx kienu sempliċement ġustifikati bisħab tal-vulkan. Ma xek għadxi darba xi ħatra sħab tal-vulkan kif ikun, tant ikun qawwi u dens u oħxon li m'għandekx xans ħajpenetra d-dawl. Issa, bil-wis aktar tagħmel ix-xita x'tiġi għaċċituża. Jekk wara tagħmel ix-xita tinserta inti sħabeda fuqek, dak jiġi għaxtu wkoll. Issa, meta wasal l-aħħar kastik, il-ġenitur, l-ewwel wild ta' l-Eġizzjani jmut. Dik ma stax nifhem. Dik ħanifmu s-sara, ma għandix għalfejn ma nħablu rasna. Mela, l-Eġizzjani kellhom użanza illi l-ewwel wild tal-Eġizzjan bħala privileġġ jirqod isfel mal-art. U l-familja u l-kumplament jorqdu fuq fis-solar ta' fuq. Issa, fil-Kamerun mirti fit-tex fin-1982 jew fin-1981 kien ġara fenomenu kbir. U minn hemmhekk skoprejna x'ġara. Dak kien hemm villaġġ ta' xi 2000 ruħ. U f'daqqa waħda għammu fil-għodu u sabu 2000 ruħ mejta men. Kulħadd mejjed bl-annimali, kulħadd. U ġew is-scientists baqgħu befilt illi filli da kulħadd għaddej bil-ħajja normali hekk. F'daqqa waħda l-għada 2000 ruħ no joke, ġim dettejt isek tmuru tara ħalsafi kollu jew il-rendi, kulħadd bum, stindut. Ħadd ma jafx ġara, bl-annimali b'kollox. X'kemm bdew jiċċekkjaw x'ġara, is-xjenzati sabu li mhix mara kultant żmien il-carbon dioxide jitla sa livell ta' metru għoli biss. U kull fejn jgħaddi da jkun trasparenti ma tarax inti daw l-affarijiet, gases. Kull fejn jgħaddi da joqtlok bħal meta bniedem biex niftiemu. Jidħol ġo garax, jistartja l-karozza u joqgħod hemm biex jagħmel suicidju. Jorqod hekk u tmut bil-carbon dioxide. Issa daw ġralhom hekk fuq massa. Għax jitla minn ġollejk da u jimxi. Ma mux dakinhar kienu skoprewa, mbagħad kien sar. Wara skoprewa. Skax kien saret, kien għadha kemm saret oħra, mbagħad xi ftit żmien wara. Appuntu. Għax ix-xjenzjati ma setgħu jaqbdu kaptu. Qed ngħidlek baqgħu befil dal-bidu xjenzati, mbagħad bdew jindunaw bil-studji. Issa x'ġara? Peress li l-Eġizzjani l-ewwel wild kien jirqod mal-art, l-ewwel wild kien jirqod mal-art. U tela da mhix majjar nidu la dajar li kienu jkun hemm dal-carbon dioxide u mexa, bekk qatlilhom l-ewwel wild. U qatlilhom l-annimali kollha li kien hemm. Interessanti. Tal-kettle smajt li kien hemm naturally occurring anthrax. Ġifieri huwa fenomenu li nsibuh illum il-ġurnata wkoll. Appuntu, ġifieri inti trid tifhem illi meta l-awtur kienet jikteb 600 sena qabel Ġesu. Ġi mhux ċajta, 2600 years ago. Da ma kellhomx idea illi jeżisti l-carbon dioxide. Tifhem, u ma kellhomx idea li l-gases jitilgħu every now and then jimxu u jeqirdu l-kulħadd illum nafu aħna. Il jekk jiena mmur inqabbad is-silencer, naqbad pipe ndaħlu ġol karozza u nagħlaq it-twieqi u noqgħod ġol karozza hekk, noqgħod hekk nirqod naqa' hekk dum mmut. I fall asleep. Imma issa skoprejnija dik, so meta l-awtur kiteb daw it-tip ta' narrattivi u miskin, ħanejdlu miskin, ġenwinament imbona fede, kitibhom vera bħala kastik divin, għax ma kienx jaf aħjar minn hekk imma. Issa, bħal meta bniedem eżempju ġibiex kitab il-ktib tal-Apokalissi. U jgħidlek kif ħajkunu l-end of days. Fireballs nizlin mis-sema, l-art infetaħ u tibilak. Inti immaġinak, mur way back 2000 years ago. Sewa, jiena darba ġra l-istorja fi 2014 kont jgħid ħaġar im. Kien minn għalija 6 November fis-27 ta' flaxija xi ħaġa kien. U jgħid hemm mal-kwit u f'daqqa waħda nara s-sema, bum, bajda.
ġo moħħina, għax il-moħħ jaħdemek, il-aliens, nuclear bomb, ħares, dak kollu li kont rajt fuq il-television f'ħajti u hekk. End of days, minn kollox, ħsibtu f'dak it-tip ta' sekonda, x'kienet? Daħlet asteroid u il-frak tagħha li ġumbat meteoriti żgħar. Sewa baqa' nieżel ħafna niżel fuq l-Italja u għamel dak l-effett, bum, xel, ftit sekondi ġifieri ta'. Dik kull ma kienet, issa, immaġina il-fejn se ngħidu jienet fuq il-gżira ta' Patmos, meta San Ġwan qed jikteb l-Apokalissi. U da, kellu l-istess esperjenza bħal tiegħi, ra meteoriti nieżlin. Ta' xħajġiħ ġo rasu? Il-lusti Alla. Daqsek, mela l-axħar ta' dinja tkun ara fireballs nizlin bladdoċ mis-sema. Terremot. Issa, milux seħ terremot il-Turkija. Tant kien devastanti li t-Turkija kollha xiftjaħħa 3 meters. Il-Turkija kollha l-art. Xiftjaħħa 3 meters, no joke. U fej laqat għamel dijaw krek sewa, jekk min issejjer żball ta' xi 350 metru. L-isfel. Issa, imma immaġina inti meta bdemet jikteb daw it-tip ta' stejjer. Immaġina inti ġo Turkija da saħtlu dat terremot. Bidemet il-Greċja, jaf ġara. Sewa. Dak għalih dak iż-żmien tinsiex kull ma jiġri jew Alla jew xi tani waddabilek l-istorja, m'hemmx it-tectonic forces minn taħt il-plate se din iħabtu flimkien sakemm tum itellawlek muntanja l fuq eżempju, ma kellhomx dan knowledge. Allura kull ma jiġri Alla u xi tan. Issa. Mela inti dal-bniedem inserta. Ra il-fireballs niżlin mis-sema. Terremot devastanti li ċaqlaq kull minn mufettaħ l-artu bela kollox. Da kif ħajinterpretom l-end of days? Kif jafamu? Kif jafamu? Issa, fis-dinja sempliċista tiegħu u lilu u n-nisa dak iż-żmien ma ntihomx tort li kienu jemnu hekk u l-followers kienu jgħalmu dak it-tip ta' tagħlim għalax ma kinux jafu baħjar. Imma llum il-ġurnata nafu li terremot ma jsirx b'kastik minn Alla ġiħalla l fis-sema. Illum nafu li jsiru 55 kuljum terremoti, jkunu fuq skala Richter żgħira ġifieri 2, 3, meta jabdew jitilgħin 6, 7, 8 dak ikunu inqas frekwenti, jkunu 20 fis-sena eżempju jew 30 fis-sena. Issa jekk jesħel jaħbad fil-baħar illum nafu li hu tsunami u ma jkun dolluvju xejn. Jekk jesħel jaqa' fir-raba biss ma jagħmilx danni, imma jekk jesħel jilqod city kif laqat imsiken in-nies qed jgħixu hemm they are fucked big time għax ħajkrolla kollox u jaqa'. Issa 2023 jien dik li fil-bidu qed li bdem jibża jaħseb, għadha m'intix kapaċi tasal għal dawn l-affarijiet x'seta' immaġina bidem 2000 sena ilu għal knowledge li għandna llum u tikkomparom flimkien ja ħasra. Eżempju ma tistax bniedem li jekk rada l-kas tal-Kamerun illi 2000 ruħ mietu hekk bla raġuni ta' xejn kollha mixħut immal-art mejtin. Ma tassoċjaħx l-istorja possibbli li ġara bej wieħed u ieħor ħal istess fenomenu naturali u ma jkunu xejn kastigi u x'naf jiena. Eżempju ħaġa oħra illi laqbadnija fuq il-Bibja ħanejdilek hija fuq Ġesu. Eżempju fi żmien Ġesu sewwa dak kien hemm ħafna fazzjonijiet jgħidulhom, kien hemm is-Sedduqin, iż-Żelojit, il-Fariżej. U daw kienu jħobbu jagħmlu kolb ta' statisu bħalxa kifara modern biex niftehmu jridu jirrivoltaw il-ċesri. Issa. U dak iż-żmien min kien jinqabad hekk il-punishment biex darsuhom kienet tkun il-mewt. Jħengjawhom fuq salib, whatever. Issa. Dak kienu jsejħulhom Messija. Issa. Li ma nistax nifhem jiena li qiegħda on plain sight u ħadd ma jsaqsija di. Meta qudiem Pilatu marru 2 Messija, kellek il-Barabba u kif nafu l-istorja aħna foslet għandna l-Ġesu il-Messija. Imma Ġesu il-Messija li nafu aħna bekk kien il-Messija spiritwali. Da ma kellu bda intenzjoni li robexxa l-Pilatu jew il-Ċesri, da l-unika talim li kien jallem għalik ġewwa nnifsek biex tagħmel ir-rivolta biex tkun bidem aħjar. Anzi, fejn tidħol il-politika, Kristu kien jagħmilha ċara li hu ta' Ċesri dik il-Ċesri u li hu Alla tieħel Alla. Tifhem issa. Dak iż-żmien li sem Jeħuxuwa kien komuni bħal kif inhu komuni ċali llum il-ġurnata whatever issa. U mbagħad kienu jsibuhom eżempju Jeħuxuwa bin Josef. Biex jew Jeħuxuwa ta' bil-laqam biex niftehom, mbagħad iżidu X'hekk tajjed biex katajat nofs il-poplu. il-poplu, eżatt. Meta Pilatu ħariġhom u qalla min trid neħlisilkom. Il-Jeħuxuwa li qed jgħid li huwa s-sultan tal-Lut, ġifieri ir-rivoluzzjonarju politiku. Jew il-Ġesu Barabba. Issa,
Il-lingwa ta' dak iż-żmien kienet la Marajk. Barabba bla Marajk taf xi tfisser? No. Father of the Son. Nasib ġak li kjalek moħħok. Father. Mela meta n-nies ifhimni, jekk Ġesu kienet ifejjaq in-nies, jagħmel il-mirakli, jgħallem lill-poplu biex il-ċesri tuħ lill-ċesri u l-Alla jtuħ l-Alla. Jimini tik daqqa ġew iċċek, dawru ċek in-naħa l-oħra, ma jgħallimx violenza. Mela inti jekk inti ħarġilhom Messija rivoluzzjonista jrid iwaqqa l-gvern. U Messija li dak jagħmel il-ġid biss fil-komunità, Barabba li issa Kristu kien magħruf bħala iben il-missier. Mela meta n-nies kollha qabdu jgħidu f'daqqa waħda eħlisinna l-Barabba, kienu din jfessru għal Ġesu, the son of the Father. Mela Ġesu ieħor li kien il-Messija rivoluzzjonista vera, dak issallab fuq is-salib. U dik imbagħad tagħti lok il għalfejn is-so-called qawmin ta' Kristu. U l-istorja l-oħra illi ma tantx hija famuża man-nies illi mbagħad Kristu wara li ġara da kollu 10 illi qed fil-periklu ta' ħajja u mewt ħarab lejn l-Indja, il-Kaxmir biex niftiehmu. Dik interessanti dik l-istorja. Issa, fil-Kaxmir Kristu min rid ifittex dak isibuh bħala sa nissa. U għex hemmhekk sa 82 sena. Issa. U hemm nies konvinti fuq għal-ħaj. Mhux konvinti biss, apparti hekk tant hemm ishom kważi tista' sejħlhom evidenzi li ġraw illi ma tantx issa taħraba. Il-għala għaliex, per eżempju, hemm Rosbal jgħidulu, Rosbal hemm jgħidu fejn aktar xiegħat mitfun. Issa, il-qabar tiegħu fejn aktar xiegħat mitfun hu sewwa, qiegħed iħares hu lejn l-użanza li kien ikollhom il-Palestina, mhux li kienu ikollhom in-nies li ħadu l-Oriental Philosophy. Eżempju. Ħarsu lejn Ġerusalemm? Le, huma ħalsu lejn riħat, North-East, eżempju, jew South-West dawn l-affarijiet, minn fejn titla' x-xemx u tinżel ix-xemx biex niftiehmu. U qiegħed mitfun Ġesu skont dawn it-tip ta' stejjer li mar lejn l-Indja. Skont l-użanza li kellhom huma l-Palestinjani. Issa, hemm ħafna affarijiet illi n-nies tipo jaħduhom verbatim bla ma jiċċekkjaw. Eżempju, ħantik eżempji żgħar. Eżempju jgħidlek isma' u iktar easy għal bniedem li għaddi minn il-labra milli sinjur jiret is-salta ta' smewwiet. Għan-nies dik kienet storja li tipo letteralment jaħduha letteralment illi ġemel iktar easy għaddi minn għajn il-labra. Imma għajn il-labra kienet f'Ġerusalemm dak is-swar meta kienu jgħalqu bil-lejl. Kienu jgħalqu l-bib ħablel għadhom jattakkax. Fis-swar kien ikollhom bħal gates żgħar. Kienu jgħidu majn il-labra. U daw tant kienu żgħar li biex tgħaddi kont tgħaddi hekk, krepat biex niftiehmu. Allura Kristu x'kien qallhom? In-nies ta' dak iż-żmien biex Kristu kien jagħlem bil-paraboli biex jiftiem. Kien jgħidulhom iktar easy li ġemel jgħaddi minn għajn il-labra tas-sur biex niftiehmu li ġifieri għax kienu jdaħluhom il-ġmula, kienu jdaħlu baxxulhom rashom u jdaħluhom fuq kubtejhom biex jgħadduhom minn ġodda. Issa ma jkunx qed jistudja x'kienu jfissu dawn l-affarijiet f'dak iż-żmien, joħodha litterali. Eżempju, ħaġa oħra, meta Kristu jgħidlek il-San Pietru qallu ngħidlek is-sewwa qabel jidden is-serduk kont ħadni 3 darbiet. Ħafna nies literalment jieħdu għas-serduk bla sier qisu li blaħ. Is-serduk kien ikun wieħed fis-sinagoga kien jidoq ix-xofar jgħidulu. Kienu jsibuh bħala s-serduk. Qed tifhimni dak kemm hemm dak kliem żgħir ngħidulek da. Dak kliem żgħir tekniku. Illi jibdillek totalment l-istampa. Issa ħan ngħidlek ħaġa oħra din iktar jerġa' fiha x'tifhem. Mela, waħda mill-iktar mister li għandha reliġjoni hija illi Marija weldet verġni. Dik wara ma Ġesu twilet minn verġni jgħidu. Sewwa. Ġesu. Ma ġiex konċepiment, ġifieri Giuseppi raqat ma' Marija u mbagħad weldu baby. IVF. Da ġi l-Holy Ghost, ġi Alla u pikk poġġijula. Issa. Li ħafna ma jirrealizzawx hija di, illi f'dawk in-naħat sewwa. L-użanza hija waħda ssir sal-lum ġol Indja u meta naraw fuq l-aħbarijiet aħna ġu disgustati bihom dawn l-affarijiet. Hemmhekk qed hemm l-użanza li t-tifla int tiegħek tweda lili. Jien ikolli 30 sena, jkolli 20 sena, ta' 9 snin ittieli u niżżewweġa jien. Fil-faddija da ssir ġob affajt bħal Pakistan, Indja, f'daw it-tip ta' għax l-użanza għadha teżisti. U aħna meta narawhom aħna tal-West ngħidu kif ma jistħix dal-ħanżir għandu 30 sena iżżewweġ tifla ta' 9 snin. Issa x'ġara. Meta kienu daw it-tip ta' tfajliet żgħar ta' 9 snin u 10 snin li għadhom isiru sal-lum, kien jiżżewġu ma' dawn l-irġiel kbar minnhom li jkollhom
10 snin iktar minnu fil-fatt. Fil-Bibja aħna nafu bħala li Giuseppi kien ikbar minn Marija sew fi żmien. Qed tifhem? Mela, x'ġara? Meta da raġel kien id-tifla s-sir tiegħu, da mhux siqgħod jgħid issa għandha 9 snin. Bħal nistenna jkoll 14 u nibda nagħmel istess magħha ta'. Daw ibda. Tifhem? Aħna x'ngħidulhom illum daw? Bejjem libsin il-ħwejjeġ. Issa. Jiġri fenomenu li da ma jikkalkulawx in-nies. Peress li bda jkun hemm interkors bej ir-raġel l-adult u t-tifla x'tkun għadha tifla ta' 9 snin, ta' 10 snin, 12 sena, sewa ma jkunx qed jiġi għall-perjed. Però li jiġri da. Peress li r-raġel ikun qiegħed jagħmel istess u jibqa' għaddej. Meta t-tifla jkollha l-ewwel ovulation, allura tiġi tajba biex twellet, peress li r-raġel ikun imdorri jibqa' għaddej, tiġi pregnant u ma jkunx għadu ġie l-ewwel darba l-perjed. Assja. Allura, dawk jgħidulhom, għadhom jgħidulhom hekk sallhom f'ċertu pajjiżi, nisa li jweldu verġini. Għaliex ikunu għax verġini f'ċertu pajjiżi tfisser mhux kif nifhmu aħna biss, ġifieri li jkun hemm interkors, imma li jiġi l-ewwel darba l-period. Issa minn ma jkunx jaf dat termini ta' klim, way back 2000 sena ilu x'kienu jfissru, u l-użanzi tal-pajjiż, ara kif jinbidel kollox taħt fuq. Ġifieri kien hemm ħafna nisa oħra li kienu jweldu verġni, imma mhux għax jinżel Alla weldek verġni, imma x'kien kien jiġri jien qed nagħmel istess magħha. Di għada tifla, allura hemm moħħi mistrieħ. Fimt? U kienet inqabad pregnant meta di tiġi l-ewwel ovulation biex tkun tista' toħbol. Taħseb li kien hemm xi forza sopranaturali f'dan kollu? Fuq xiex? Fuq l-istorja ta' Ġesu hekk. Waħda kien hemm forza supranaturali, l-istupidaġni tan-nies. Dik hija enormi dik l-istorja dik. Illa għaliex il-bniedem din hija l-inkredibbli, illi bniedem tgħidlu isma' il-fejn se ngħidu taf x'ġara ostjaw jemnek men. Inkredibbli. U mbagħad taqbad tiddibatti miegħu tieħ bħal daw it-tip ta' alternattivi x'seta' ġara. Intu tibbliħ. Inta t-tġennen. Inti x-xitan daħal fik. Inkredibbli. Mela jiena, fimni x'ingħidlek ta' iktar easy li naqbad niġi. Ara x'qallek Alla int. L-ostra u tuħodni verbatim men. L-istorja ta' Lażru, eżempju, għad ma saqsejt l-istorja ta' Lażru. Jekk bnidem ilu mejjed 4 ijiem, no joke, 4 days ta' ġifieri inti meta tmut, l-organi tiegħek jieqfu. Issa, wara 4 ijiem inti l-ġisem jinfaq jibda joħroġ il-gassijiet, minnu jibda jiġi dut, joħroġ id-demm mill-għajnejn, mill-ħalq, ma nafx qed segwejt xu decomposition kif isseħħ. Min jifhem f'dawn affarijiet jista' jgħidlek wara mitzija, kien ilu mitzija mejjed 4 ijiem. Alla jbierek ejja ngħidu l-miraklu seħħ, ħalli erġa' ma nkunx xettiku. Illi Kristu ġie, għallu inti erġa' l-organi jerġgħu irritornaw kollox lura, l-gassijiet erġgħu jidħlu kollox ġewwa, d-dut erġa' mut, il-qalb erġa' jibda ħabbat, l-oksiġen erġa' tla' ġol moħħ u kollox jaħdem sewwa. Mela fil-Bibja jisma' di, Genesis chapter 36, hemm storja sħiħa, kapitlu sħiħ ta' fuq wieħed raġel. Meta kien imur mal-mara u kien jarmi l-isperma barra. Hemm min irid jaqrah, hemm chapter 36 sħiħ. Illi di kien hemm waħda Tamara illi di raġel tagħha Alla kkastigaħ tal-li m'għamlilix baby. Mbagħad qabbat lil ħuħ Alla u qallu isma' lil Lonan. Qallu sinti titmur magħha inti u tagħmilha baby. Da beda jfajrilha u kien jarmi barra imma tal-li jagħmel hekk jgħidlek da dik id-dettall kollox biex nikdeb morru waqrawhom dawn l-affarijiet. Alla qatlu. Mbagħad anyway, missierhom għax kien baqa' ħajju, għadda żmien ħasibha prostituta, Alla misma tuwa gidi dik ħammur magħha, mar magħha u għamel istess u ħabbilha. X'in ħabbilha? Ara l-bużilli żdajet miktub ta' jista' mur tarawhom dawn l-affarijiet biex nivvintom jiena. Alla misma dik oqtluha dik aħbata. Mbagħad qalulu isma' qalulu dik it-tifel li ħajkollha minn tiegħek ta' le ġibhom ġibha l-mara tiegħi. U dik tafu minni? It-36th grandmother ta' Ġesu Kristu. This so-called aħba. Jekk ma taqrawx, ma jibellawlkom qalbi daw l-affarijiet. Issa, mela. Mela ġej minn David, minn David. Tidnaqbdu fuq David. Ħanidlek koċ gideb ieħor. U l-istilla ta' David u kollox anyway. Issa, ħalli ma bażlekx is-suġġett. Mela, li qed ngħidlek huwa da. Kif jista' 2023 l-bniedem at least ma jsaqsix. U tu ma jingagejax f'argumenti fejn illum tista' tagħti explanation at least. Ngħidu ma tiġtemmina. Tal-Lażru, ħalli nkomplek fuq tal-Lażru, kif jista' jkun? Mela
fej wieħed rama l-isperm hemm kapitlu sħiħ, hemm fucking 40 vers. Fuq Lażru taf kemm hemm. Wieħed, int u Lażru qam. Alla jbirek fenomenu bħal dak. Ma kien hemm ħadd possibbli li staqsih isma'. Ejdinna x'kien hemm f'daw il-mitzija. Ma staqsih x'int possibbli. Ma jiktibx l-awtur f'daw l-affarijiet. Kulħadd hekk, wadak qam ta' jisa norma ta' kuljum hekk. Dak wara 4 ijiem qam naqgħu issa. Jekk illum jien immut. Unqum wara saatej, mhux 4 ijiem ta' saatej. Kull ġurnalist law fid-dinja ħajġi intervistani u xjenzati qabdu l-wires qasam ma Alla jbrek storja hekk tal-mewt fil-Bibja biss. Ma kienx hemm alla jbrek awturi oħra jiktbu jieħdu daw it-tip ta' noti. Biex nibqgħu fuq l-istess tema tal-mewt. Taħseb li hemm xi ħaġa. Mela ħammurlek għal punt għaxilek biex tkun taf. Mela, ħanibdew biċċa hekk kara. Tittifhem illi inti sewwa l-essenza tiegħek inti 100% bħala sajan, inti maħluq minn 100% atomi. Dik tittifhimha l-ewwel ħaġa. Issa, l-atomi li jiffurmaw lilek dawk ilhom jeżistu minn żmien il-Big Bang u ħajbqgħu għaddejjin koġ biljuni ta' snin oħra. Issa. Aħna nafu li l-atomi mela la jispiċċaw. Alla jibdew laqqas jispiċċaw għax ilhom hemmhekk 14 billion years. Ġifieri fil-verità inti meta tgħid għandek kemm tgħid li għandek żmien inti f'dil ħajja? 36. Ix-xejp u l-forma li l-atomi ħadu issa għandhom 36 sena. Fil-verità inti mhix ver inti magħmul għandek 14 billion years. Issa. Dik mhux inti biss, ħalli ma tħossokx. Tajjeb, kulħadd, kull min qed jarani, kull annimal li hawn fid-dinja, kull siġra, kull whatever li jeżisti ħuta. Pjaneti kollha. Kollu għandhom 14 billion years. Issa. Aħna maħluqin ukoll mill-enerġija. U Einstein qalilna E = mc². Ġifieri l-enerġija ma tistax tispiċċa imma tiġi transfert l-iktar ħaġa. Issa. Illum il-ġurnata xjenza taqbadlek il-wires ma' moħħok, il-moħħ għandu enerġija biżejjed biex tixel bozza tal-100 watts. Mela. Iġġiex affarijiet li aħna maħluqin minnhom, il-ġisem minn barra l-body u dak li għamlilna ġewwa l-enerġija, it-tnejn li huma nafu llum fiċ-ċert li huma eternal. Sewwa. Mela meta bniedem imut, dik l-enerġija li tiffurmaw l-100 watts, x'isir minnha? L-atomi li huma kienu minn dejjem u jibqgħu għal dejjem bħalissa din f'dil forma tal-ġisem. X'isir minnhom? U dawk kellhom il-ġurnata għandna tweġiba. Issa. Bħalissa waqt li qed nitkellem miegħek, l-atomi tiegħi bħalissa qed jinbidlu. Biex tkun taf għalik, jiena għandi u inti u kull bniedem ieħor li hawn fid-dinja, on average 27 billion atoms jiffurmaw ġismek. Issa. Daw kull sena sħiħa inti ġismek kollu jinbidel, l-atoms li għandek bħalissa inti sena oħra jkunu nbidlu kollha ħarġu minn ġismek u daħlu oħrajn. Da jseħħ bil-proċess tal-ikel u x-xorb. Ġifieri, meta inti eżempju bad banana kilta, di moment li inti daħlet ma' ħalqek dik issa saret human body. Battat silma xrobta, din moment li inti misset ma' ħalqek dik issa saret human body. U mbagħad morti tojt għamilt pipi, għamilt koko, morti ġri ħarġlek l-araq, tarmihom il-barra. Mela tagħmel ħin kollu inti replacement tal-atomi tiegħek. Eżempju, l-istonku tiegħek f'siġġimgħa dak jinbidel totalment ġdid. Il-futti l-atomi tiegħu jinbidlu kollha, imma qiegħed hemm dan knowledge ġo fina. Isir ħin kollu, imma aħna ma nafux bih anewer. Issa, imma tenks ta' xjenza nafuh issa l-lum il-ġurnata. Issa. Mela, bla ma nafu jekk inti tgħix 70 sena, inti bħala sajan tkun mitt u biddilti lek innifsek mill-aspett atomiku, 70 darba u qastaf, inti b'dak tqajt l-istess, u da, issa. Bdew jitwildu tfal dal-aħħar century, jgħidulhom indigos, jgħidulhom tfal speċjali, whatever. U meta jgħalqu 2-3, l-mami tagħhom u l-dedi jibdew jgħidulhom ma. Inti m'intix il-mami tiegħi, il-mami tiegħi mhux hekk kienet. Jibda jirrakkontalhom storja ta' min kienu fil-previous life tiegħu. Issa, peress daw l-ister bdew isiru komuni, is-psychologist u xjenzati u n-neurologist bdew jieħduhom bis-serjetà. U bdew jaqbdu tfal, bdew jinvestigawhom iktar deep. U jibdew jgħidulhom eżempju għajdinna minn kont mela, minn il-mami tiegħek propja, bdewhom isma' eżempju kelli dar aħna konna noqogħdu fuq il-beach, kellna kell black and white, it-triq kien jisimha minn għalija hekk. U bdew ifittxu, u bdew isibu illi ħafna mill-law li bdew jgħidulhom ikunu minnhom. Hemm storja partikolari ta' dik il-mara li kienet tgħid li kienet
Eġizzjana fi żmien. Ħanejdlek, ejja ninsew Dik interessanti, kif qed tgħid tissemmi inti. Jiena l-iktar stejjer illi kienu personali vera kienu kbar. Kien hemm wieħed, l-lum ġodda għandu 25 sena dat-tifel ġola Amerika. U dak kien attur Martin minn edifiċċju. Fil-każ intallaħilek fil-link u għadda bilek hemm. Dan meta twiled dat-tifel kienet jara film mommu missieru xi 20 sena ilu. U fl-aħħar ta' meta jispiċċa l-film jibda jġiblek l-ismijiet tad-diretturi. U f'daqqa waħda ismu Martin. Alla mara għallhom dak jien. Kellu xi trid għadha tifel ġifieri. Għallu x'inti tgħid. Anyway, għallhom iva għallhom kelli karozza ħadra, kont manager, insomma, u kelli 5 tfal, u bdew jivverifikaw u sabu kollox. Għallu kelli 61 meta mitt. Di sabiħa di, Għallu, xjenzati għallu għattar għallu mux vera. Għallu ġdat certificate of death tijaw, mittan 59, mux 61. Għallum le, għallum jina 61 kelli meta mitt. Baqa jinsisti morru jfittxu. U sabu li kienu ħadu zbal fid-date of birth tijaw. Fid-date of birth tijaw ħadu zbal b'sentej. Yes, anyway, minn rrit jaraħħom daw l-affarijiet, illum ġurnata s-verifikum. Eżempju, storja kbira li kontrajtu kol, kienet ta' neurologist biex tiħu ideja, inti għandek psychologist, psikiatra, mbagħad għandek neurologist. Ġifieri jekk jiena għandi brain damage jew whatever, da letteralment jiftaħ li l-iskall, jibda jopera, ġifieri da jkun ġenju bravissimu. Da kien hemm wieħed, Dr. Alexander Eben, minn rrit ifittixhom daw l-istejjer. Da, meta kien żgħir tifel, ommu missieru taw ħall-adozzjoni f'xi-1970s, xi ħaġa hekk. U adottaħ neurologist. Allura t-tifel sa neurologist. Meta u trabba ġud il-familja whatever, u laħaq tabib, dak kien xettiku. Meta kien jiġu n-nies jgħidulu eżempju, isma' waqt li kont bej ħajja u mewt eżempju rajtek, jgħidulhom isma' dak il-moħħ qalbi, jiffabrikalek stejjer, eċetera, eċetera. Fi-2008 kellu xi 57 dak iż-żmien Dr. Alexander Eben daħal f'koma mill-ewwel bum. U tant kienet aggressiva, li wara 7 ijiem tobba qalu l-mara tiegħu isma' ħanitfulu l-magni għax Ostja. m'hemmx tagħmel, tipo jekk ħajjejx ħajjibqa' dejjem hekk. Da f'daqqa waħda qabad jirpirja bum u ħareġ minn l-koma. U da għamel sena. Tgħid ngħid jew ma ngħidx. F'dil ġimgħa jiena x'esperjenzajt. U mar fuq is-CNN insomma da. Kellu esperjenza ġifieri meta kien mejjed. Waqt li kienet f'dil induced koma qawwija ħafna. Meta Allhom isma' Allahu ħanidilkom ħaġa Allhom xedet turmentani u ħajkolli ngħidha. Allhom meta jiena għax presti u kien xettiku fuq dawn l-affarijiet, Allhom meta jiena konti qed nilagħba mal-ħajja u mewt. Beda jkun hemm tfajla b'xar isfar għajnejha blu u bdiet tgħid li isma' mhuwiex iż-żmien tiegħek. Tilħaq tiġi għalissa erġa' mur fejn kont. U kien ħabba din li jiena rġajt ġejt lura. Ostja. Għaw beda jiddeskrivija da x'kien fi penġina, beda jgħidilhom ommu missieru propja, kont jaraw l-intervista. Issa, il-kbirijiet taw ta' dawn l-affarijiet. Mela meta da keċċewh mid-dar u taw ħall-adozzjoni, għamlu baby oħra daw ommu missieru, vera ta' demmu l-laħam, u kellhom girl. Però dil-girl fin-1994 kellha car accident u mietet. Daw qatt ma ltaqgħu fil-ħajja u ma kienx jaf bija li kellu oħtu oħra, xejn minn da. Dit tfajla li hu beda jara meta kienet f'da l-unconscious state kienet hi. U nduna li hi għaliex ommu missieru propra demmu l-aħħar qabdu ritratt għax bdew jindunaw kif beda jiddeskrivija, qabdu ritratt u batu ulu u ma tawx dettalji. U qalulu għalista jkun dit tfajla. U dak għallhom kif tafu men dini. Mbagħad għallu mela jħajdu dak l-istorja x'ġara. U dak mbagħad barat u mbagħad inbidel kompletament u bħala mbagħad ħareġ ktieb Life Beyond Death ta' mbagħad tipo da ma nafx hekk tifhem il-kunċett tagħha ta' dak kellu oħtu ta' demmu l-laħam, però qatt ma jaf bija. U mietet fin-1994. Ostja. Ġifieri dan mbagħad 2000 ġralu li ġralu 14-il sena wara li mietet dit tfajla li kien jiġi oħtu ta' demmu l-laħam. F'da l-unconscious state bdiet jitkeċċih lura biex ma jmutx. Qed tifhem. Ġifieri lila biss esperjenza. Lila biss. Issa, bħal daw it-tip ta' stejjer minn irid ifittex near death experiences, past lives ta' tfal. Hemm biżibbilju għax illum in-nies saru jitkellmu, illum għandek psikjatri. Insomma, mhux kulħadd. Ma isaw Malta żgħira u ħafna nies tipo jibżgħu jiġu ġudikati bħala li din jiġġennu jew whatever. Imma dak aqbeż dik il-paranoja tas-soċjetà. Illa għalax kif qedlek is-soċjetà xi trid. Tħalli moħħa fuq il-komodina. Tifhem ma taqbadlek dawl fotat, ghost,
Nibża, meta tip ta' kummedji. X'tit tibża fid-dinja ma nibża minn xejn. Ma nibża minn xejn għalax moħħi jgħidli. If something is happening, there is an explanation for it. Ġiex toqgħod tgħidli li ma tafx ġara ma tafx ġara. If something is happening, there is an equation behind it li għadni ma fimtix nifhimha. Tifhem? Allura da misteru għalija, inti sigrit x'inhu misteru? Misteru x'inhu? Xi ħaġa li jien nafa, inti ma tafix. Allura li jibqa' misteru. Jew xi ħaġa li ħadd ma jafa. Issa. Jew xi ħaġa ma jafu. Issa, so meta l-bniedem jibda jgħid x'se jiġri minnu meta jmut, ma jiġri xejn iktar milli ġralek s'issa. Ġifieri, meta inti jkollok karozza, sewwa, u tixtriha ġdida f'Jamanta, il-ħadd ittaħħar li inti taraħ polished u whatever, ikun għadu ġejb motor minn scrapyard. Kienx biċ-aeroplan qabel, fil-ħajja ta' qabel, sewwa. Għamlu recycle u ħarġuh brand new. Issa meta inti il-ġisem tiegħek ħajġi broken, jew għax ikollu heart attack, jew għax jgħidja biż-żmien, jew għax xi ħadd joqtlok, tajjeb. Inti l-enerġija tiegħek dik ma tispiċċax hemm. Ma tispiċċax. Inti jisuka fast pause biex niftehmu, ħaddik eżempju, inti meta tara film ta' 3 sigħat. Sewwa. U tara minuta minnu. Naqbad minuta minnu biss jien. Ma rajtx. U nurijilek. U jiena ngħidlek isma' x'taħseb fuq il-film? Ma tibda tagħmel it-teoriji u l-assumptions tiegħek minn minuta ta' film ta' 3 sigħat. Meta bidem jitwielet, ħajja waħda biex nintik eżempju, tkun isek qed tipprova tifhem inti ħasra fuq ħajja waħda. Minn dil-kumplessità kollha ta' eternal recurrence jgħidula. Fimt? Issa inti ġieli tara film illi sal 2 hours 58 minute taħseb mod. Fl-aħħar isir twist, fl-aħħar 2 minutes jinbidel kollox ta' taħt fuq. Astja. Tifhem, issa, aħseb wara f'ħajja waħda bniedem. Speċjalment jekk il-level of consciousness jkun għadu baxx ħafna, ġifieri għadu jemmen biss x'qed jgħidlu ħadd ieħor, mhux x'qed jitgħallemu innifsu. Kif jistaqbad kaptu minn dak il-film sħiħ li hija l-ħajja biex niftehmu, li huwa l-univers, li hija l-enerġija kosmika, li hija l-consciousness infinita, ħaġa żball oħra li għamel il-bniedem hija da. Illi f'dil ħajja waħda b'dan naqamu ħirid jifhem il-kumplessitajiet kollha ta' univers li d-diameter tiegħu huwa 96 billion light years. Sa meta bnejn jiġi fuq l-aljeni, ħalli nagħmlek happy. U kif bnew il-piramidi, u kif bnew Puma Punku u Easter Islands u l-Anunnaki u l-Vimana. Vimana. Ħallu bil-Vimana. Kollha interessanti daw. Eżempju tal-Vimana, ħanek taħħirek ħalli kun irid ifittex pojsni niskredita jew jien ngħid x'naħseb biss jiena, tipo nkun irid insostniħna. Eżempju, il-kelma Vimana, ħafna tipo jridu jdaħluha bil-fors li hija xi ancient text tal-Hindu biex niftehmu. Fil-verità ta' kien revealed lid-dinja dat text 1952 minant J.R. Joyzier. Jidaqsilu mit-sena dat text, so-called li jirrakkonta il-Vimana. Issa. Da jerġa' meta qalulu minn fejn ġibtu daw l-scriptures, għallhom kien hemm Pandit Subbaraya Shastri, bniedem Hindu li jiex bejn l-1866 u 1940 u ġim niżellilu ġo ħolma. Dik hija l-prova tal-Vimana. Issa. Biex għalhekk qed ngħidlek għax ħafna nies ikwotaw affarijiet u ma jkun xejn minnu. Issa. Meta kien hawn Zachariah Sitchin, sewa u taw Graham Hancock eżempju daw it-tip ta' nies. Daw ikunu skolari kbar. Għax ikunu fitxu għamlu, però bħal kull bidem ieħor mbagħad kulħadd bil-politika tiegħu u b'xemmenu. Issa, Zachariah Sitchin meta qabad il-tekst tal-Sumeri Babiloniżi biex niftehmu beda jinterpretom għax qal u wieħed mill-ftit nies fid-dinja. Da huwa għamela dik il-klejm mhux għax huwa bil-forsi hekk, għal jiena wieħed ftit minn nies fid-dinja li nifhem il-Babiloniż eżatt x'irid ifisser. U da qabad u beda jispjega bil-pjaneta Nibiru u rġew l-Anunnaki 450,000 sena ilu, kellhom bżonn iħafru għad-deb, u mbagħad qabdu il-Homo erectus sa dak iż-żmien u għamlu human engineering u bla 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 bla. Kellhom fail l-ewwel darba. U GNQ u Enlil u mbagħad minn hemm ħarġet istorja ta' Noe u twilet Jahwe u x'naf jiena. Issa. Li bniedem ma nistax nifhem di għalli ma raġuni jeħel fija, illi aħna naħsbu li 5,000 sena ilu n-nies kienu bla kreattività, bla moħħ u bla immaġinazzjoni ta' xejn. Isu aħna biss hekk għandna xi diktat li dal-aħħar mit-sena nistgħu ngħidu ikos ta' femrat soħra fuq id-dinja.
Dika l-ewwel żball li nagħmlu aħna. Il-għala, għaliex aħna naħsbu li l-evoluzzjoni taħdem linjari. Naħsbu li l-ħin jaħdem linjari. Imma dak huwa misunderstanding tal-human being. Il-għalet ngħidlek. Biex aħna jagħmel sens dil-vastità kollha tal-univers. Jien nut li ħanejt lin-nies hawnhekk nidhom isma'. L-ewwel xemx qrib tagħna qiegħda 4 light years away. Ġifieri, jekk inti taqbad l-speed of light, jekk minix sejjer żbaljat xi 186,000 miles jew kilometers per second, u titrevilja hekk għal 4 snin, tasal fejn l-ewwel xemx nejber tiegħek. Min il-lostja ħajjifhimni. Għas tista' timmaġinaħ l-speed to start with. Let alone dak l-speed constant għal 4 snin. Dik hija l-ewwel waħda li tħabbat eżatti ma' żobbok biex niftiehmu. Kif ħajjix il-bniedem? Issa, kif ħanispjegaw in terms li bnedem jifhem jiggraspja l-kobor l-enormità. Il-galaxy tagħna sewwa hija 100 billion u 400 billion ta' xmux oħra ġo fija, illi daw magħhom hemm biljuni u biljuni oħra ta' mura, biljuni u biljuni oħra ta' pjaneti. Dik galaxy tagħna biss. Kif ħanispjegalek imbagħad li Andromeda li hija bil-ferm ikbar mill-Milky Way tagħna għandha bil-ferm ikbar minn hekk. U fl-univers bid-naqa teleskops l nissa kull ma għadna skoprejna 2 trillion galaxies. Assja. Dik kif ħan tikkwantifikaħ dak il-kobor ġo moħħok. Ma tistax tagħmilha. Impossibbli. Allura x'ġara? Meta kien hemm is-Sumeri 5000 sena ilu, is-Sumeri qegħdin ngħidu fejn kien hemm l-Iraq u l-Iran, il-Mesopotamja. The land between the rivers. Daw jaħsbu li l-erf bdew huma li mhijiex hekk. Ġew nies mid-Dilmun jgħidulu, d-Dilmun huwa fejn hemm il-qatar illum biex niftiehmu. Issa daw in-nies tad-Dilmun għaddew in-knowledge lil-nies tal-Mesopotamja, lis-Sumeri biex niftiehmu. U n-nies tad-Dilmun li daw qed nitkellmu 6,000 bejn 6,000 u 9,000 sena ilu, daw jerġa' ġabu l-knowledge tagħhom, il-wisdom tagħhom mill-Indja, mill-Indu Valleys, fejn il-Pakistan illum. L-erf hekk mexa. Issa. U jerġa' daw l-Indu Valleys ta' 9,000 sena ilu, ġabu l-erf tagħhom minn nomads jgħidulhom ta' 15,000 years ago. Illi daw kienu n-nies li kienu jgħixu fit-Kazakistan tal-lum, l-Afganistan, Turkija. L-erf beda nieżel hekk ġod-dinja. Issa. Dik hija l-history li għażlet tibda kollox mis-Sumeri u ħanispjegalek għalfejn. Għax is-Sumeri jiġu pari passo mal-istorja tal-Bibja tal-creation ta' Adam. Allura x'kien jiġri qabel inti biex ikollok il-go ahead tqisillum kollu ħadd liberu sa mitsenjer biex inti tippubblika xi ħaġa jew tgħid xi ħaġa tkun fil-konfini tar-reliġjon. Inkella you're fucked insa. Allura x'għamlu? Bdew qisu lid-dinja bdiet minn żmien is-Sumeri law. Però ħaġa li ma nistax nifhem jiena li minn għandu naqamu kif ma jaqgħadix hija di. Kif qatt ma tassoċjaw l-istorja ta' Adam u Eva man-nies tal-preistorja? Ġifieri għandna daqsdaw f'dalijiet tal-preistorja. U Malta miżżewdin bihom, ħaġar qim ġgantija madwar id-dinja kemm għandek Stonehenge. It-Turkija għandek bħal Göbekli Tepe li għandu 11,000 years. Ġo Turkija stess hemm il-Mandarin li jmur 1,000 iktar antik minnhom. Sabu l-aħħar. Issa, mela jekk inti għandek illum il-ġurnata taffiċċet li daw in-nies li aħna nsejħulhom tal-preistorja u anke li jużaw it-terminu preistorja biex iduk x'tifhem li daw kienu jisom xi nies bej bnedmin u xadini. Meta jkunu jpenġuhom bil-lembuba b'xeba xar foltek, ma dak huwa what they want you to believe. Il-għala għaliex dak iż-żmien daw l-affarijiet to make sense tittamel biss li l-affarijiet dew minn 6,000 sena law għax il-Knies jekk tgħallem li d-dinja Adam u Eva nħalqu bejn 6,000 sena ilu. Allura jien pereżempju jien ma nistax nispjega jiena. Kif pereżempju tara l-paintings men? Għax inti qarejt vera tgħidli kif meta jiddiskrivu l-affarijiet ma kellhom l-immaġinazzjoni. Allura dawk meta kienu jpinġu l-paintings. Daw xi kienu qed jaraw, x'kienu qed jimmaġinaw. Mela, meta
ħamulek daw iż-żmien in-nomads għax daw jħassra ma jtuhom xwejt fil-istorja daw it-tip ta' affarijiet. In-nomads dawk li kienu jagħmlu patterns fid-deżert. In-nomads huma n-nies illi kienu bdew l-agriculture huma mhix vera li bdew is-Sumeri l-agriculture u daw l-affarijiet li kienu huma il-boost biex daħlu ħal kif nafu aħna iwa għalax is-Sumeri assoċjati li kienu n-nies li vvintaw il-ħġieġ, vvintaw il-mużika, vvintaw l-arpa, vvintaw l-agriculture kif nafu aħna, vvintaw pereżempju l-alkohol, eżempju l-kelma alkohol. In-nies jaħsbu li hija kelma bl-Ingliż. Hija purely Sumerian word għada. Meta tgħid il-kelma alkohol għadek qed titkellem bis-Sumeru bla ma taf. Alkohol hija Sumera. Ivvintaw l-accounts eżempju l-ġurnata sibna tablets fejn hemm l-ewwel accounts qed jitradjaw il-xuxin. U kienu wkoll l-ewwel nies at least f'dalijiet li għandna li bdew il-letteratura tagħhom li hija l-mitoloġija tal-Anunnaki biex niftiehmu daħħol u l-panteon tal-allat tagħhom. Bħal kif il-Griegi ħelqu l-panteon tagħhom b'Żejus u l-allat tagħhom, u r-Rumani ħelqu tagħhom. U mbagħad aħna ħloqna tagħna bis-serafini, bil-kerubini u l-arkanġi u l-istrati differenti u ġenarkija ċelesti jgħidulhom. Sewwa, daw bdewhom huma wkoll, ġifieri dik li qed nipprova infiem jiena. Illi bħalma aħna noħolqu according ma' żminijiet tagħna kemm ikollna knowledge noħolqu il-conspiracy theories tagħna għax ir-reliġjon huma conspiracy theories at the end of the day. Min jaħlef fuq. Ma x'issa xi rid jemmen bidem dik affarijiet. Bħalma bidem jekk irid jemmen li d-dinja bdiet minn żmien l-Anunnaki dik affarijiet. Ħadd met jgħidlek tagħmilx. Bħal kif pereżempju bidem irid jemmen bil-forsi li Adamu Eva vera ħalqhom Alla, poġġihom ġo ġnien 6000 sena ilhom ma llum għandna evidenzi arkeoloġiki eżempju l-Homo erectus sibnieh jgħix 2 million years ago. Lucy jerġa' minn fejn żviluppa l-Homo erectus għandu 2.7 million years ago. L-apes ancestrali propja tagħna meta bdiet tinfaqa tal-hominide il-friaj propja tal-apes imorru 9 million years ago. Għattisossja. Meta kien hemm il-bobons u ċimpanżis aħna ħriġna mill-razza ta' bobons u ċimpanżis. Ma ħriġniex tifhem issa. Ara l-konċidenza biex wasal il-bniedem. Le mhix konċidenza ngħidlek. Dil-evoluzzjoni. Aħna d-DNA tagħna sewwa. Kull m'hemm differenti fid-DNA tagħna bejna u ċ-ċimpanżì, xi 2% 1.4% biss. Dik il-1.4 differenza bej ċimpanżì u bniedem ara x'għamilna. Iċ-ċimpanżì baqa' jiġri ġo siġar, wara tajna fuq il-qamar. Issa qabad jużaw l-odda ċimpanżì u l-orangotango, ġifieri. Da 1.4 differenza, 1.4% biss differenza fid-DNA. No joke. Issa, meta inti kellek daw in-nies in-nomads biex nisewwi dak li nsejħulhom gypsies aħna. Sewwa, daw kienu joqdu naqgħu jikkampjaw u jissettiljaw mod ieħor u dejjem mixjin niżlin. Imma daw meta bnew pereżempju bħal Gobekli Tepe, daw kellhom ġa knowledge vast bħalma għandna aħna daw kienu ġa jafu pereżempju ġifieri l-istaġuni u ġifieri l-allinjament tax-xemx, l-equinox daw l-affarijiet, isu aħna mpenġu ġo rasni daw kienu ġdur daqshekk. Illi kif jistgħu jkunu jafu ġifieri l-equinox. Imma għandek taħseb li daw kienu ignoranti hekk għala. Issa, per eżempju, meta bnidem jiġi jitħawwat kif bniet il-piramida, ma l-piramida bnietek għam filgħodu Kufu, qabbat l-arkitetti tiegħu għallhom isma' għamlu l-aqwa piramida tad-dinja ħanbelħu kull mawġi. Ma ġrietx hekk. Kien hemm eluf ta' snin ta' wisdom matematiku ġej. Kif nafuh da? Għaliex meta bdew ipoġġu l-ewwel totems menħiri biex niftiehmu u bdew qajmuhom, mela l-bidem beda jinduna il-liġi tal-fiżika x'kom ma tqajmux. To erect something, mela inti fimt illi għandek il-gravità tippulja l-isfel u jekk tagħmel forza ta' nies jew forza ta' annimali, dik il-mass against velocity bla bla bla, tella you erect it. Mela l-moħħ beda il-bniem bħalma aħna waslu għalija b'xi mod issa. Meta n-nies bdew jagħmlu l-ewwel oqbra sewwa fi żmien is-Sumeri kienu jkunu żigurat, ġifieri forma ta' piramida imma timtarġin. Sewwa, fi żmien is-Sumeri kienu jafu jagħmlu l-qatran. Kellhom il-qatran diġà. Mela. L-evvintajna aħna l-qatran, kellhom it-toroq bil-konkos, mhux kif nafuh konkos bid-riċetta tal-lum, imma kienu jagħmlu t-toroq tagħhom. Kienu jagħmlu t-toroq tagħhom. Ġifieri jekk inti tmur l-Iraq tal-lum, f'sallhom il-ġurnata tarahom għadhom jagħmluhom dawn l-affarijiet eżatti bħal 5000 sena ilu, ta' ġifieri jaqbdu l-qasab u fuq jagħmlu l-qatran u taf kif iġibuhom. Issa. Kienu skoprew ukoll illi jekk issaħħan il-qatran bit-taħlita jiġi iktar b'saħħtu x-xogħol. Dak kienu skoprewhom bla problemi ta' xejn aħna għax qed itukom misinformation fuq dawn l-affarijiet, qed tifhem. Jew tukom one side biss ta' x'jaqbel lilhom meta fit kienu skopruti normali 5000 sena ilu, 4000 sena ilu. Issa x'ġara. Meta ġie l-arkitett ġenjali Imhotep Eġizzjan
kien hemm il-farawn dak iż-żmien Djoser. U dar irid jibni hu l-ewwel piramid li nafu aħna jgħidu l-istep pyramid. Li għedha sitta fuq xuxin biex niftiemu. Dak il-knowledge ma ġaqabatxu ġabu hekk Imħotep kien bniedem bravu ħafna. Fil-fattu kien anka tabib prim. Fil-fatt kien ġa skopra u da Imħotep qed insemmilek 5,000 sen ilu sa wada l-bniedem 4,000 sen ilu. Dak kien anka skopra 200 disease dak iż-żmien fi żmien l-Eġizzjani, 18 minnhom tal-għajnejn. Astja. Tifhem issa. Fil-fatt kien da Imħotep kien wieħed l-unika wieħed fl-istorja tal-Eġizzjani illi mbagħad għamluh semi-god. Li kien għax qabel ma kinux jagħmlu hekk, li bniedem normali tagħmlu Alla qaddis. Dak li mbagħad jista' jkun li żviluppa f'Hermes Trismegistus. Ġismajtu bl-Alla Hermes illi mbagħad il-Griegi użaw ukoll bħal the messenger of the gods. Arajtiju. Da x'jiġri, da jkun vera eżista bniedem bravu għarif u ġenju bħal da Imħotep. Tifhem? U kif kien jikkomuni? Maż-żmien da Imħotep sewwa mbagħad l-istorja tkabru. Dak kull ma jiġri. Issa. Meta Imħotep ġie biex jibni il-piramida ta' Djoser tal-farawn tiegħu, huma kienu ġadin ilhom jibnu ħafna mastabas jgħidulhom. Taf x'inhi mastaba? Iż-żar. Mastaba kienet tkun inti l-istep piramid taf kif qiegħda sitta fuq xuxin, kienu jibnu tisfel biss imma. Kienu jibnu tisfel biss. Waħda. One floor. Dik kienet mastaba kienu l-hom jużawha ġadik. Mela huma ġa kellhom it-teknoloġija li wirtu ħabba kif jibnu tempji megalitiċi u kollox. Per eżempju bniem jgħid jisu tipo dak il-mezz tal-Englis 90 degrees u hekk beda minn Pitagorra, jiena in my opinion hija gid boħra. Il-għala jekk inti tara d-dolmen kif kienu mibni, dolmen, sempliċement dolmen tal-bżim il-preistorja. 90 degrees angle, da kellhom dik it-tip ta' equations fim ġo moħħom. Meta inti tara eżempju kif bnew il-mastabas, dal li tinsemmilek li huma daw predated bil-ferm iktar minn Pitagoras, sewa. Jew il-piramida tal-Eġittu, tipo il-għala jridu jibdew jisu kollox beda minn żmien il-Greċja klassiċi. Għala, biex ta' parsi bdew kollox l-Ewropej bħala ċiviltà. Jgħidu li hemm fuq it-tempji tal-Griegi hemm tempji iktar eqdem. Isma' għanilek ara, jiena ġanilek jiena ma nieħu xejn kbir fid-dinja il-għala. War ma kien hawn ħadd 1000 sen ilu, 3000 sen ilu, 4000 sen ilu, so x'seta' kien hemm. Jien biex ngħidlek isma' żgur mhux hekk ta' jew iwa hekk kien. Jien li nista' ngħidlek jien minn knowledge ta' 41 years li I gathered f'dil ħajja, sewwa, nista' nipprova nifhem x'se tagħmel ħadd ieħor. Imma jien mhux dox tgħid li isma' għax inti ma fhimx kif mela allura l-aljeni. Mela xi ħaġa ma fimnijiex mela allura l-aljeni jew Alla jew miraklu, ma jgħid ma fimtix s'issa. Qed tifhimni? Jiena ma fimx kollox f'ħajti. Kif jista' bniedem b'moħħ wieħed nerġa' ngħidlek jifhem l-univers kollu. Hija ego high sky biex tasal għalija din ħaġa. Qed tifhem? Issa nixtieq nifhem l-ekwazzjonijiet kollha tal-univers, eżempju fil-18th century kien hawn mathematician kbir. Jismu Ramonaġi, Srinivasa Ramonaġi, minn il-film tiegħu jismu Dimen Who Knew Infinity. Mela dak kien hawn film. Hawn film tiegħu, dak Dimen Who Knew Infinity. Dak kien Indjan. Kull mex 33 sena. U da fil-1880 twieled xi ħaġa kda. U ta' xi 20 fuq 20 sħaduh l-Università l-Ingilterra, l-għana Oxford daqqas Cambridge, u da beda jikteb xi 4000 equation. Jħazzaz u jtija. U meta kienu jiġu jisaqsuh professuri u l-istudenti isma' inti daw l-equations x'inhuma? Ma nistax nifhmuhom. U beda jgħidilhom isma' jien meta norqod bil-lej noħlom bl-Alla goddess tagħna tal-familja, twaqqajsu droplets tad-demm u dawk id-droplets tad-demm isiru equations matematiċi ġew moħħi. Issa ra naqa' mathematicians kif ħadd fehmhom illi inti tiġib l-equations minn hemmhekk u jkollhom raġun jitku bik. Mhux hekk ġiet tifhimha. Issa ma dak kitibhom ħadd ma fehm xejn u miet ta' xi 33 sena miż-żgħira. Wara li miet, fin-1925 Edward Hubble skopra li l-univers qed jespandi. Wara ġie Stephen Hawking. U f'xi-1950-60 bdejna niskopru l-black holes. Fin-1970s ix-xjenzati indunaw illi dawk l-4000 ekwazzjoni li kiteb Srinivasa Ramonaġi b'100 sena qabel kienu ekwazzjonijiet applikabbli għal black holes tal-lum. L-ostja. Issa, diħan idħollok fuq consciousness and time. Mela, aħna l-żball li nagħmlu huwa da sa grossant li naħsbu li kollox jimxi hekk linjari
Imma il-consciousness tul ħin huwa waves. Huwa waves. Fimt? Issa, meta inti tmur l-isptar u jagħmlek fuq l-ECG għax qiegħed ħaj, hekk tkun, straight line, you're fucked, mejjed. Tajjeb. Toast. Issa. Mela il-konoxxenza għax ħajja hija xi ħaġa wavy. Issa. Immaġina, di l-importanti ma fx għandek stampa jew karta u bajro biex ipenġielek. Immaġina wave tiela hekk sewwa, aqbad waħda, tiela hekk. Issa. Fuq din naħa li tiela immaġina 2023 li ninsabu fih bħalissa aħna. Bħalissa. Issa. Parallel miegħu hawn għandek 2023 nieżel l-isfel descending. Fil-verità tieni waqta karta u bajro please. Ħalli nagħmellek eżempju. Mela inti għandek waves. Sewwa. Issa, aħna bil-forsi rridu nissimplifikaw b'time frame, x'għala ma jifhem xejn ħadd. Mela. 2023 hawnhekk id-dinja tagħna. Però parallel magħha oppożit tagħha għaw 2023 li fl-univers ma jeżisti mkien data fil-verità il-ħin aħna qed noħolquh biex nagħtu sens. Qiegħed nieżel l-isfel. Mela dan iżel l-isfel u għaw tiela l fuq. Sewwa. Mela. Jekk bniedem hawnhekk miet u bniedem hawnhekk miet. Sewwa. U da next life tiegħu inqabataw issa. U da bil-kontra nqabad f'din naħa x'ħaj jiġri hawn. Daħa jissejja ħad-dinja tal-lum future being. Illa għalax dadu kif ġej minn peak. Hawn laħqet il-peak il-consciousness. Qed tifhem? Mela jekk inti hawnhekk ilħaqt il-peak tal-konoxxenza u da d-dinja laħqitu 5,000 sena ilu, 7,000 sena ilu meta bnew daw it-tempji madwar id-dinja kollha. Kif nafu li kien hawn a global high level of consciousness għaliex madwar id-dinja kollha. Il-bniedem kien fem dat tip ta' ġeometrija, dat tip ta' cosmic equations, għax bnew madwar id-dinja kollha. Bħal meta jkollok jien naf. Il-piramidi ma nbnewx fl-Eġittu biss. Inbnew fl-Amerika t'isfel, il-tempji megalitiċi nbnew madwar il-globu kollu, imma somehow il-historians ridu jtuna x'nifmu illi n-nies jgħixu biss fil-Mesopotamja 5,000 sen ilu. Imma dak ġej kollu għall-intriċċi tagħhom. Taħseb li l-piramidi il-ġebel ġie moldjat fil-post? Issa fuq il-piramidi, mela, diħan komplilek tal-ħin. Mela nkomplu di importanti. Għax li tinsaqsijek biex importanti ħafna. Mela jekk bniedem hawnhekk miet f'da żmien taw u ieħor hawnhekk miet u da x'ħireġa ġietu next life tiegħu inkarna hawn, dak ħajġi bniedem wow għad-dinja. Illa għalax dadu ġej b'xeba knowledge liħa mill-konoxxenza fejn kienet peak. Meta dadu tielaw din li ninsabu fija aħna llum ma nafx hekk tifhimni. Sewwa, so meta bnedem jiġi ġenju, jitwiled ġenju, jista' jkun mhux hekk li bil-forsek, imma nagħtu alternattiva oħra għal bniedem jitwiled ta' 3 snin u ġa fucking ġenju, ma nilaq biex l-istess bħala human beings aħna ilha hawnhekk imma dak ġenju jiena u inti le. Mela x'imkien irid tkun hemm raġuni fil-moħħ. Issa las issa ma sibnihom xi neuros xi kunu nħabtu ma' xuxin. Nistgħu nsibu alternattivi oħra ta' xi kun qed jiġri fl-space and time jgħidulu. Issa. ħanaqaflek sekonda hawnhekk ħammulek fuq tal-piramida tal-Eġittu. L-ewwel nett meta bniedem jiġi biex jara kif inbniet il-piramida tal-Eġittu, ma nistax nifhem għalfejn qisu ma nbnitx qabel dil ħaġa, għax piramidi fl-Eġittu nbnew ħafna. U hemm ħafna li marru żmerġ. Ġifieri tara piramidi. Tara piramidi jekk tidħlu tfittxu. Piramida tiela u tiġi ħażina, tiġi hekk. Dawk kienu jagħmlu trial and error, bħalma nagħmlu aħna llum. Ġifieri meta Khufu ikkommissionjaw kien lill-inġiniera tiegħu, qablu kien hemm 200 sena sħaħ ta' farawni qablu. Jippruvaw trial and error jibnuhom dawn l-ostja piramidi. Biss 300 sena qablu kien hemm da' imħoteb li bena l-istep piramid sew il-basics ta' jagħmlu. Naħseb l-iktar post li hemm piramidi. L-Eġittu għandek piramidi sħaħ inti tista' tmur tarhom u taru eżem flok qiegħda hekk, taru qiegħda hekk, jisa ħobża. Qed tifhem l-inġinerija tkun fallit. Ma kinux għadhom laħqu dik it-tip ta' inġinerija. Issa x'ġara. Inti meta ġew biex jibnu ta' Khufu, hemm kienu laħqu l-peak tal-mastership tagħhom dawn l-affarijiet. Tinsiex int għandek eluf ta' snin ġejjin. Tru, it-tempji megalitiċi, iż-żigurat, u mbagħad il-mastabas, u mbagħad wasalna l-pyramids. Li kien hemm crescendo tal-ħaġa, mhux kif idutuna x'nifhmu li f'daqqa waħda x'ħadd bena l-piramidi jekk out of nothing. Tifhem? X'inhu l-użu tagħhom? Issa inti besides hekk, daw tinsiex kienu ġa skoprew il-siment, il-konkos, orajt mhux bir-riċetta li għandna llum li nafu bija aħna, imma kienu ġa skoprew ma kienu skoprew miġa Rumani.
it-toroq tagħhom għadhom sal-lum eżempju. Mela, aħjar minn tal-lum. Issa, mela, daw, il-għala ma jistax forsi kien hemm mixture ta' bini u anka precast jgħidulhom, ġifieri, setew daw għamlu shattering tal-injam. Fimt, kellhom it-taħlita ta' sandmore tara daw l-affarijiet kif joħolqu, kif jagħmlu l-ġebel b'saħħtu bħalma kif illum noħolqu l-bricks. Sewwa, f'dak iż-żmien huma kienu ġa skoprew tinsiex, is-Sumeri kienu ġa skoprew 5000 sen ilu. Kif jagħmlu l-qatran u jagħmlu il-mud bricks jgħidulu. Assja. Le, 5000 sen ilu s-Sumeri kienu kapaċi jagħmlu l-mud bricks. Kienu jgħalluh il-qatran u joħolquh il-mud bricks kienu skoprew illi iktar kemm issaħnu, iktar jiġi konkret ix-xogħol. X'kien jinxef? Jiġi iktar b'saħħtu. Iktar b'saħħtu. Issa, il-għaliex aħna ġifieri s-Sumeri skoprewha u l-Eġizzjani le li ġew warajhom. In-knowledge baqa' għaddej. U ta' x'ismu għaw ta' Issa. Tal-Eġizzjani fuq skala kbar. Issa, inti jekk kellek inti tinsiex il-piramida kienet proġett nazzjonali sa kettejt illum il-Prim Ministru. Jaqbad in-nies jgħidulhom isma' jien ħanibni piramida li ħaddiema tal-gvern biex niftehmu konċentrati kollha biex jibnulu piramida. Il-Lossi għandek manpower, għandek il-flus ġejjin kontinwi, għandek l-aqwa inġineriji, għandek l-aqwa periti ta' dak iż-żmien. Twaqqaf nofs pajjiż. Ġifieri nafx fejn tieħduha bi kbira x'in bniddi l-ostra piramida men ta' kamun. Issa, jekk inti kulħadd kien fuq xogħol għandek in-nies tal-mezz qegħdin jivverifikaw kif ħajġibu l-aħjar inġinerija billi għandhom il-pjanti ta' qabel x'seħħ mill-piramidi fejn marru wrong. Piramidi li nbnew iżgħar imma marru tajbin, da mela ma kellhomx knowledge kif jibnuhom. Imma dak kien mbagħad l-iktar proġett ma ssitx. Eżempju. Ħadik eżempju aħna minna l-flyover tal-Marsa. Qabel il-flyover tal-Marsa Malta ma kienet qatt darat proġett grandiose hekk. X'ġara imma? Il-bar fej jirnexxa l-proġett tal-Marsa gas down f'sentej. Manpower galor, jekk min is-sejers bal kien hawn xi 2500 tork. U kien hawn il-will issir. Għax kien poplu kien ilhom xi 20 sena bit-trafik il-Marsa. Qed tifhimni xi ngħidlek. Għandna bil-problema. Iva, ma dik issa ma tħolx fil-biċċa tal-politics. Imma proġetti grandjużi jsiru jekk ikollok inti the right engineers, the right architects, the right workmanship. U l-finanzi, il-farom f'dak il-każ ma kellux problema tal-finanzi, ma jsal fejn ma jseħħlekx. Issa tiskopri ħaġa oħra wkoll. Illi da minnu sidhom milli jistgħu ħadmu shattering da. Bħal kif illum naġnu s-sument u kollox u jiġi biċċa konkret. Il-ġebel minnu sidu li da setaw skoprew kif jagħmlu l-ġebel, fek jagħmlu konkos jagħmlu ġebel. U daw bnejhom waħda fejn waħda u jispjega fejn ġi kollox flash. U taħseb li bħala materjal kienu jsibuh femmek fil-post jew kienu jġibuh? Isma' hemm ħafna teorija min jgħidlek illi daw għadu jmorru bil-vapur tagħhom biċ-ċatri u jġibuh minn 500 km l-boti bħal granit u hekk għax illum il-ġurnata ma jinstabx hemmhekk. Sewwa, issa u stil ma naraħħix li hija xi ħaġa ta' barra minn hawn illa għaliex inti jekk tajt il-granit minn hemmhekk uqbad tixmara. Fejn hu illa ma nistax nifhem jisu għax jagħmlu affarijiet illum nagħmluhom aħna. Kargo jisu aħna nistgħu jisu sirna Einstein skoll aħna kapaċi ħsibni għadil ħaġa. Imma huma ma setgħux ħasbuha ta' illi joħolqu daw xejdulhom hawn u ejja jkunu jisom silos kbar. U tabbi fuqhom. U tmexxi where is all this mystery li ma setgħux jagħmluh. Kif tellawhom ħanejdlek ħaġa. Sempliċiment biċċa tarjola ta' bil-kontrapis. Bil-kontrapis fakin it-tellalek tunnellata u anka ġiex tunnellati. Tarjola. Ġifieri daw it-tip ħanejdlek għax inti tifhem ħaġa illi l-Eġittu ma għandux interess li jgħidlek kif bnew il-piramidi għax jaħxi t-turizmu f'sormu. Skużi la Maltija, inti għalfej jibqgħu morru n-nies, ma fejn nagħmlu da diskussjoni għalax inti għadek ma tafx kif inbniet. Il-bniedem ta' egoist li juħalli mura l-bidu. Kif eżatt ittieħ il-pjant eżatt kif inbniet il-piramida? What's next issa dik kif inbniet? U t-turizmu jixxifti għalek hemm. So jisibu xisibu, mux ħajġi għajdlek kif inbniet. U ċetti pretendinti li ħasib xi biċċa papiru wara 4500 sena wara li farket il-biblioteka tal-Alexandria għal-Knisja u l-Musulmani. Kissru l-biblioteka li kienet ikbar minn tal-Alexandria li ftit jafu u bija ta' Bagdad. Kien hemm il-biblioteka ta' Bagdad. Il-biblioteka ta' Bagdad kien hemm ikkustodit fija l-erf tas-Sumeri u dak Eġizzjan. Ġifieri meta nies bħal Griegi klassiċi bħal Pitagorras u kienu jinżlu jistudjaw ġo Alexandria. Sewwa, isma' Alexandria meta erduwa u faqawa, erdu mal-400,000 manuskritta. Kellhom aċċess id-dinja kollha. Ġifieri aħna meta ngħidu ma nafux kif, mhux ma nafux kif. Aħna jista' jkun hemm illi
2000 sena ilu meta erduwa fil-Lexandrija kien hemm bil-pjanti kif inbnew il-piramidi. Imma għal xi raġuni l-Knisja derila li għandha tkisser u teqret kollox. U dak kienu available għall-pubbliku dak iż-żmien. Ħanejdek ħaġa ra. In-nies ħobbu joħolqu ħafna narrativi u misteri għax fil-passat u bla bla bla. Inti llum xi ħadd waqfek milli tmur il-biblioteka u toqgħod tfittex u tqalleb. Taf kemm kod bantiki hemm il-biblioteka inġiel immur. Fordi sejkek biex noqgħod indur u ta' romantika għandhom 500 sena hekk. Imma kemm tara nies ma nara l-ħadd jien. U mbagħad ħaqlostraj fuq social media wadbulek conspiracy theory, share għandhom raġun ta' fucking inti mbeċilli. Għandek il-kod ben fejn tmur tfittex kif fucking biċċa post u mbagħad niżżel Evanġelu. Jien bellaħ bikom il-bnedmin, kien straight, jien kont irreżenjat minn bniedem, ħanejdilkom segret, 5 snin fuq Facebook. Tajt il-reżenja jekk għattilhom jiena daqshekk, tajt il-karta l-ħamra, keċċejt li l-nifsi mir-razza umana u qlibt kelb. Tajjeb, għax kelb n'Istanbul fejri. Tajjeb, nista' nolli si, anyway niċċajta u naqa. Ma neħodix bi kbira li tkun. Isma' ngħidlek ħaġa, Epikuru filosofu kbir, Grek, kien joħroġ masturba ġo nofs in-nies. Timmaġinak tagħmel għallhom jiġbruk. Iżda da Epikuru tissemmi wieħed mit-topp, Idoġene li kien għaref kbir, Idoġene f'ism il-Griegi wkoll, dak kien joqgħod bettija. Bettija, kien joqgħod fija. U dak kien joħroġ f'nofsinhar bil-lampa tixel. Dlamaw ġifieri ma' xerf fin-nies. U meta ġie Alexander the Great, dal-kobor tiegħu jerġa', u Alexander the Great kien sema bil-erf tiegħu għal-ħammur inżura Alexander the Great kien iħobb l-erf u kien għaref ukoll. U marru għallu jinsmajt bl-erf tiegħek. Għallu jiena nħobbhom in-nies orrif. Għallu għejdli xi trid. Għallu kull ma trid intijulek jien, għallu x'jien għandi d-dinja taħt idi. Għallu lest, Idoġene. Għallu iju. Għallu jimporta twarrab naqa' minn nofs għax tittelli fil-sunset. Għallu dik biss kull marrit. Dak għaref skur. Eżiebi. Ġifieri, l-erf mietx kif jaħseb il-bniedem mistoħbiet ġo xijar, hemm xi manuskritt x'imkien u da, l-erfijat kollu witin. Illi inti jekk rajt xi ħaġa, ejt imma dik jekk għamluha, kif setgħu għamluha. U s-sigritijat kif kont qed ngħidlek l-ewwel fuq il-klim tekniku ta' żmien Ġesu xi fisser. Trid ma tistax inti taqbad kelma llum u tifhimha kif qed tifhimha llum għax tmur wrong. Ġifieri inti tittaqbad lilek innifsek dik il-kelma 3000 sena ilu, 4000 sena ilu. Wan f'dik il-kultura xi tfisser? X'kien ifisser is-saying tagħha l-ħaġa? Fimt? U f'liema kuntest intqalet. Tifhimni? Ħantik eżempju. Hawnhekk inti toqgħod, eżempju, titsikani minn hemmhekk toqgħod xi ħaġa eżempju. Lesta xi waddabulek il-pjanu. Taqbad dik is-sentenza biss muran tal-medja u tgħidilhom hawnhekk taf kemm hu raġel violent waddabli l-pjanu għalli. Issa, ma fl-ma kuntest qed ngħidilek, mhux għax vera ħanaqbad il-pjanu u waddabulek. Qed tifhimni, issa meta inti bdem jibda jaqra daw it-tip so-called spirati minn Alla u antiki u jaqbadlek vers, min jaf minn fejn l-ostja ħadu dak il-vers sabiħ? Min jaf mill ma kuntest kienet jgħidha? U jekk kienx sieħ bħalma għallim u jekk qed tifhem, u jekk kienx vera qala, ta' ħarġitx vera minn Kristu? Għaliex Kristu qatt m'għallem dogmi, Kristu jgħallem il-libertà. Kristu kull meta kien hemm eżempji fejn eżempju tgħallem xi ħaġa fejn kien hemm pereżempju bħal tal-prostituta. Seta' easy ħasajd. Mara tiġri mal-irġiel Allom x'il-lostja ħat għamlu hi. Kemm intom ignoranti u imbeċilli. Fi klim ta' triq għallhom hekk. Allom intom min iż-żoppet taħsbu intom biex il-diti ħad iġġudikawha aħba. Intom stess jekk mortu magħha, taqsa ħatin. Mhux hekk. Jekk kienet ngħidlek aħba. Għax jien ġejt miegħek għajdek il-flus biex għamilt is-sess miegħek. Issa għala lilek ħan id-domanizzak u jien noħroġ squat free. Xtrajt servizz. Ġifieri Kristu qed jgħidulhom isma' ħaddaħkux bin għax qed isibuha il-ħafna kontra l-wieħed. Min m'għandux ġnub waddab l-ewwel. Waqilhom ħalqhom. Fimt? Ġifieri Kristu kull meta ġi fuq affarijiet ta' sesswalità, eżempju, qatt ma qallhom isma' tkun gej ħażin. Għaxi darba Kristu qed nitkellmu, mhux żabbab San Pawl wara għall-iskopijiet tiegħu politiċi biex jieħu l-Knisja ta' ġagbu l-ġust. Għaliex min irid ifittex bħal kull ħaġa li hawn fid-dinja bħal meta jkun hemm partit politiku. Dawn narawhom fil-lum il-ġurnata, aħna joħorġu l-leaders biex jieħdu it-tmexxija tal-istess partit. Fucking il-character assassination li għamlu l-xuxin tal-mistħija. Ġo l-istess partit.
U jtellaw video x'qed jagħmel fil-private life tiegħu u x'messaġġ bat li xi tfajl 10 snin ilu. Bħalma ġares dal-aħħar. Ma qed inġib bħal eżempju. Sewwa, dawn l-affarijiet kienu minn dejjem meta biex San Pawl ħal primat tal-Knisja, iġġagbina biex niftehmu l-ġagbu l-ġust. Ġagbu l-ġust kien hu. Li kien ħu Ġesu tad-demmu l-laħam. Tad-demmu l-laħam. Qed tifhem. Ġifieri Kristu l-propja Knisja fehmu ġagbu l-ġust. Tifhem, anyway, dikum għadik nidħu darboħra fija. Ejwa. Ħalli ma naqbdux miljon tema. Qabel ma nikkonkludu. Aqbad li xi ħaġa. Fuq daw iż-żewġ kodba xtaqt titkellimni biex ngħidulhom is-semmija. Għandek ħaġa oħra, l-aljeni nemmen li jeżistu jiena. Tajjeb, imma mhux l-aljeni li sissa rajna fuq l-internet. Il-Grace. Tifhem. Jien meta ħanidlek ħaġa, l-Anunnaki sewwa. Meta provaw jifmu l-Alla s-Sumeri x'għamlu daw ħolqu ġgant li l-powers li huma ma għandhomx tawhom il-being ikbar minnhom. L-juni daqs qattus. Kabruhom. Kabruhom. Ma ħolqux daw alien forma total eżempju id-DNA tagħna hija carbon based jgħidula. Sewwa. Imma jekk id-DNA tkun silicon based tista' tifjorixxi l-ħajja kollha x'taqqadhom l-erba' atomi f'daqqa li jfjorixxu biex taqqad katina biex niftehmu. Tkun totalment differenti u diffiċli ħafna iktar biex niftehmu ma kapaċi taqqadha. Issa, inti għandek pjaneti sħaħ illi huma eżempju djamanti biss. Kemm huma rari hawnhekk fid-dinja. Dik tkun whole diamond. Issa. Kulħadd jieqaf jaħdem. Alla jbirek, l-aljeni kollha li alla ġew ġod id-dinja, kollha kienu forma ta' bidem imma iktar kbar, jew iktar għajnhom imġebdin, ħadd ma kien alla jbirek naqa' silicon based jew naqa' sulfur based jew whatever. Sewwa. Issa, ħalli ma jkunx hawn min jgħid li ma jistax ikun sulfur based dakx nafu aħna. Bil-kimika bil-96, aħna naċċar tal-chemistry li għandek 96 chemical differenti. Dak sa jiskopra aħna l-bniedem ma skoprejniex kollox ġifieri biex niftehmu. Meta ġie Isaac Newton fis-1700s u għallhom isma' dik gravità ta' jekk twaddabdi u taqa' l-isfel, ma jfissirx skoprija Newton, il-gravità kienet teżisti minn żmien il-Big Bang. Imma hu iddeċifra il-mezz tagħha illi 10 meters per second sewwa u semmewa gravità. Meta ġie Einstein u qal isma' E equals mc squared, ma jfissirx li issa l-enerġija ħoloq Einstein u kienet ilha teżisti minn hemm dejjem. Id-DNA tagħna li teżisti għaddejja miljuni u miljuni ta' snin. Imma mbagħad ġib bniedem fil-bioloġija u skopra li aħna DNA u nirtu minn ħajja l-oħra. So meta bniedem jiġi jipprova jitħak b'ħadd ieħor għax s'issa m'għandux ix-xjenza available favuru, għalija jkun daħak in-nisbiħ jekk hu vera bniedem tal-affari tiegħu. Għaliex ma jfissirx għax s'issa m'għandekx it-tools allura għal assolut. Taf mit-sena ħajkonna tools biżżejjed li ngħidu isma' għandna radio telescopes jew għandna infrared telescopes li sedin naraw kolonja vera fuq ħaġa oħra li m'għandax taqsam xejn ma kif penġejni mit-sena ilu l-alien life. Qed tifhem isma'ni biex tiġġib inti contingent mid-deep space jew minn neighbors tiegħek, ħalli nsejħulu minn neighbors tiegħek sewwa. U joqgħod jaħli l-ħin da. Jieħu dak il-vjaġġ kollu biex fucking jiġibni piramida biex jingħu inti wara 4000 sena jgħidu li baxben għamel. Naħseb li tkun imtektek dal-ostjeljen. Żgur. Qed tifhimni xi ngħidlek. Kieku ġie u kolonizzawnek ġo d-dinja nifhimha. Ma naħsibx li għandhom ħafna immaġinazzjoni tamma. Jew ankella ma jifhmunix. Għaltix taħseb hekk. Mill-aħħar naqra u nara fuq it-television u hekk, ma naħsibx li għandhom immaġinazzjoni. Le, dak nixtiequ nemnu aħna naħseb jien ħani dik għala. Inti jinteressak illi toqgħod tmur tara l-ekonomija tax-xadini. Ġol-ġungla. Le, ovvjament. Toqgħod tara l-politika tagħhom kif inhi. Le, laqqas il-lavajlin. Jinteressak kif jipproponi l-xadin li xadina. Ma jinteressakx. Jew mill-midwife ta' xadin jinteressak. No. Imma, l-aktar taraħħa forsi xi darba fuq stampa l-ewwel hemm b'xi film. Issa, jinti għandek diversi possibiltajiet ta' consciousness tal-alien. Għandek jew inqas minn tagħna, jew bħal tagħna jew iktar minna. Issa, jekk kienu iktar minna, aħna ħaniġu għalihom isnaw kix-xadini ġol-ġungla. U ma jikkomunikawx magħna. L-iktar jista' jiġi xjenzat minn tagħhom kif aħna mmorru xjenzati tagħna biex jistudjaw fuq ix-xadini u rajt jistudjaw fuqna, hemmhekk huma daqshekk high evolved, għas biss tkun taf li qed ħdejk inti. Qed tifhimx innejlek. Ġifieri jekk inti xjenzat kapaċi. Bħal ma jgħid Tom DeLonge. Xejn. Di pereżempju l-daw tant kemm huma avvanzati li jaf ikunu għadin għalla ħdejna u ma tindunax jaf pereżempju jgħodu jaqlaw iġlek minn fuqok u jilbsu ħlejli. Inti meta inti aħna lekket ngħidlek l-alieni s'issa li joqgħdu jġibu huma kollha immaġinazzjoni umana għax dejjem based fuq hekk ix-shape b'ġi xajnejn imnieħer naqajek kisu fimt u l-widnejnek. So, isma' 2 trillion galaxies.
Plus li kull galaxy on average għandek 400 billion stars. Plus li on average dawk għandek 5 planets each, mela għandek 100 billion stars koċ kull galaxy. Astja. Il-ħajja l-ħares, kan għajdek bħal Carl-Sagan, l-ħares fjorixxi ġotana biss, għax it's a waste of space. U żgur. Għattifem. Issa ħna nixtiequ, peress xena minna żball il-bnedmin, aħna nixxinna nsaqsu domandi kbar ħafna. Imma għadna ma sibniex ir-risposta lihom. Allora il-bniedem peress ma jafx minnu u ma jrid joqgħod unknown joħloq narrattivi biex jagħmel paċi miegħu innifsu fuq dawk id-domandi. L-ewwel beda bir-reliġjon għal dawn l-aħħar 5000 sena. Ir-reliġjoni sa skadit għaliex ix-xjenza skopritilna l-univers. Allura, dak li qabel kien conspiracy theories fi reliġjon tipo tmut u bla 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 bla. Dak qed jixxiftja issa fuq affarijiet dawn l-affarijiet li aħna nsejħulhom tal-alieni, alien life u bla bla bla. So, din hija kif ħanaqbad ngħidlek qisu il-moda l-ġdida ta' bidem xi xtieq jemmen. Qabel kien jemmen bil-qaddis u jekk titlob jekk tmur il-ġenna u hekk. Għax in-knowledge kien għadu limitat. Fil-fatt ngħidulhom id-Dark Ages. Għal xi raġuni ngħidulhom id-Dark Ages għax konna letteralment boloħ xedin nemnu minn għand ħadd ieħor. Issa li ftaħna grazzi għal Galileo hekk ftaħna l-horizons tagħna, qegħdin nibdew issa nixxiftjaw dak il-belief li nixtiequ nemnu fuq alieni, eċetera, eċetera. Issa jien jalla jiġu għax jekk jiġu l-għet li nofridu għedhom isma' jiena nista' nitlaq. Għax jiena m'għadniex irreżenjajt kont. Tajjeb, tinsiex jiena rreżenjajt minn bniedem. Nista' nitlaq. Ejja nassumu li daw. Ejja nassumu li TV. Eżatt. U għattawni biċċiet. Mux xort ħajdek bħal Sokrates, meta kun ħajqtluh. Sokrates meta kien ħajmut, u għatawilu għal-mewt, sħabu għalulu mala, għalulu, tipo, għaref, u jibku ħdejħ. U waqt li kienet fit-trial, għallam isma, għallam għandi ġiġ options. Għallam, jek dak kollu il-kom talmu li jem l-afterlife wara l-ħajja, għallam mela għandi għażla biex immur ħan il-taqqa mal-filosofi l-oħrajn tal-history, l-ġganti, ħan itkellem magħhom unkompli nid-debatti li hawnhekk ma nistax nagħmlu magħkom in brackets għax ignoranti u ġdur. Alla mek mill-banda l-oħra m'hemm xejn. Alla mek mhux ħankun naf. Ovvjament. Issa x'għamlu bija l-alieni. Sa jagħmlux ġo test tube u joqgħdu x-xejk jawni u daqqa whatever fuq rasi whatever. Ma tixtieq nagħmlu jiena. Inti taf se jiġri 5 snin oħra fuq il-bniedem fuq id-dinja. Min jaf. Allura ġifieri xi rid ngħidlek jien naħseb jekk ikun taw dinju. Jien naħseb illi ħanejdek il-bniedem irid jiskopri kollox minn hawn lilin. Xem fuq dik is-solar system, xem fuq il-pjaneta. U l-iktar ħaġa ħasra li għandu vera close li jista' jirbaħ lilu nnifsu, ħadd ma jissemmija dik il-ħaġa u hija pity. It's a pity li l-bniedem ma jafx jiskopri lilu nnifsu, ma jafx jitkellem fuq nnifsu, ma jafx xiġifieri jifhem compassion, ma tafx xiġifieri jifhem l-imħabba. Qed tifhem. Sabiħ il-knowledge tipo you try to quest knowledge. Imma knowledge mhux ħajamlek bidem aħjar. Il-knowledge kważu maj, jek għanzek ma tkunx disciplinat, jaxxik, għax tadlalek li go mol alla. U taħsbek li inti jabba fħattijħor, u li taf iktar minn ħattijħor, u tkun id-daħk il-nizbik, għax ħadd ma jafħat xej iktar minn ħattijħor. Imma li bnidem ikun bnidem aħjar, miegħu innifsu, dak tħalli ħaġa li ħattijħor ma jħallijiex. Tħalli monument jak innifsek, f'qalb dak li jkun. Jien dejjem nisma' u nitgħallem u mbagħad Lejna t-indirizza li mux għaxallik, għax inti good boy ħafna t-idere, t-tifem ġiviri. Fis-sens. Għed nitkellem fuq daw li ġub ċertu autorita u jgħidu l-ek zgur li ta' memx alieni, jew zgur 100% l-alieni. Impossibbli, ma tistax tgħidu. Blima autorita, da z-zob ta' 70 sena 80 sena li ħatejx, blima autorita. X'taħseb inti u kif formulajt forsi l-evidenzi arkeoloġiku u knowledge li ġbart, allura għattu ġo moħħok u fabrikajtu li tasal dik il-konklużjoni nifhimha. Assumptions. Tifhem, imma evidenzi. Min għandu l-evidenzi? Min għandu l-evidenzi tal-alieni min? Min ra biss. Issa. Tkun għalieħu. Min ra. Dik kana suġġettiva wkoll. Jiena ma nistax nindaħallu bniedem xraw ma rax għalfej, għax ma jfissirx li xina ma rajtix. Iż-zopp inti mela mhux vera, mela jiena għax mhux vera tipo għandi fidi eżempju Kristjana, ma nitħak bik għax inti jak Musulmana jew jak Buddista. Ekk ikun għedin jgħamlu biex niftehmu, fim? Tolerance zero. Ġifiri, jekk inti kellek esperjenza. Jien darba kelli out of body experience ta' 3 sigħat jekk ngħidilek imbelħek. Imbelħek ġifiri u hemmhekk jaqbdu jitfulu da t-telefa. Żgur. U kif għamilta? No, jiena qatt ma fittix ċejda u l-affarijiet, ġibdem xettiku ħafna. Jiena nipprova anzi kollox inti ħraġuni. Mort norqod,
kienu xi nofs il-lejl, kien il-ġimma 20 ta' Settembru 2014. U wara nofsija xi mort indur minn fuq in-naħa l-oħra hekk nara Riki ma s-saqfi ħares lejja. U tipo sibniet noħlom, fimt. U inxħit fuq il-ġempek tiegħi, ma bdejt nħossni osservat li vera hemm xi ħaġa ta' ħares lejja, sa jiżu hemm bniedem, litteralment hemm bniedem. U dort wiċċ il fuq u ftaħt għajnejja wide awake hekk nara Riki ma s-saqaf. Qed l-osti qed tiġġennint. Għax peress li bniedem idejqu li żobbi daw it-teoriji u hekk biex niftehmu, fimt. Immur mill-ewwel fuq psikoloġija u daw l-affarijiet. Qed l-istiet lift moħħin. Imma f'daqqa waħda moħħi li kont qiegħed fuq is-sodda u moħħi li qiegħed fuq is-saqaf hekk ma s-saqaf ġew linked. Li minn fuq bdejt nara li l-nifsi fuq is-sodda. U minn fuq is-sodda bdejt nara li l-nifsi ma s-saqaf. Di moment li realizzaj dik, ħriġt ġejt barra d-dinja. Assja. U bdejt nara d-dinja taħti. ċillosti għet jiġri. Nħaret sekna l-International Space Station, mux bitċajd id-nil, għet jintlifta, għet lifta totalment. Di moment li għettek, daqsek, spiċċa l-kunċettu ma' niktar, ġifiri Riki li għax kellu familja, il-klip li rabbejt ħafna animali f'ħajti. Xuti, il-lovers li kelli, il-business li kont namel, jiena li konċi darba bniedem, dak spiċċa. U ġejt bis purely consciousness. U minn hemm lem sirt kollox. Ġifiri, literalment bdejt insir pjaneti sħaħ, bdejt insir, jekk eżempju naħseb speed of light, insir speed of light, jekk per eżempju rrittin kunna xġifiri love, di moment li għadni ħanaħsibha l-kelma love, pum, ma become it. Imma love mux kif nifmu għahna tipo jina nħobbok minn titħobbni ta' love in its pure form. Li xim minnom tipo what it feels like to be God. Di moment li xsibta, ġo l-istess konoxxenza li għati ġiviri, I became the whole cosmos, the whole energy of it. U il-bicċa jeda li inti ma jkib għalek xideja li xidar bint kont bidem ġiviri beta bidem imut. Sewa. U jaħseb li it's something bad fil-verità. Mill-esperienza tiegħi personali biss sa nitkellem sewa. The moment you leave the body, għas id-deja inti li xidarba kont bniedem. Assja. Ma għandekx idea. Ġifiri fal-memorja, ġifiri. No, you become anything else, ġifiri. Inti il-konoxxenza li għaw ġo dal-body. Mux titlifa fil-sens. Inti biex niftem għada. Di moment li jena twilit, sewa, u ġejt baby, mela jien issa ħan iskopri da kollox in a human way. Għax issa bniedem jien. Minix għasfur, ma nistax intir. Bniedem. Allora, di moment li jena tlaq terġat minn dal-body, nerġa' nsir anything else li rrit. Għandik eżempju, betara għandi l-arja u da ċirkulari taraħ. Dment li għadu arja, it's air, you call it air. Di moment li baqa ġej u graspjajdu, dak issa sar. Riki, għax daħalli fil-pulmun, tal-oksiġinal ġo moħħi, sar parti mill-ħsibijiet tiegħi, nista' nagħmel il-movement għax jippuxxi għaddem, eċetera, eċetera. Di moment li jiena wara ftit sekondi ħanatas u reġgħet ħarġet dik l-ar issa m'għadix human, imma reġgħet saret difuler. Qed tifhem? Issa, bniedem qabel jitwielet biex niftehmu, ikun God consciousness ħieħa. Kun komplut. Di moment li jidħol ġo body jew whatever, u xpjanta, u xsiġra, u xħuta, kelb, bniedem, whatsoever. Di moment li dik jamela, tiġi samnezja, tinsa fej kont. Tinsa li kont parti minn dak l-assolut kollu. U taħseb dejjem li dak il-bniedem. Allora taħseb kif qed inti bat USB men. U lajta minn ġo computer, poġġieta ġo computer ieħor. U xek. Ħanejdek ħaġa, ħajja wara ħajja. Però ħassart il-USB. Le, ħajja wara ħajja inti tkun tagħmel ħaġa. Inti sa għandek il-hardware u s-software fil-computer. Ġifieri l-info kollha tieħu fid-dinja inti, dik qed taqlek fil-hardware tiegħek, fil-consciousness, fil-Hindu u fit-teachings tal-Buddiżmu għandhom jgħidulhom l-Akashic Records. Ġifieri, fl-univers dak kollu li qed tagħmel inti bħalissa jiġi rekordjat. Issa. Meta inti tmut, dawk jaqgħu fuqek. Daw tħol il-karma u id-darma mbagħad ta' xwettaqt fil-past life titterġa' tħallas għalija fil-future lives tiegħek. Issa, daw l-Akashic Records sewwa illum il-ġurnata jsibu naqa' raġuni fihom fejn jidħol il-quantum mechanics u quantum physics. Hemm dipartiment jgħidulu vacuum fluctuation. Ġifieri, llum ix-xjenzati saru josservaw jaqbdu a patch of space vojta. M'hemm xejn ġo fija. Out of nothing it pop out energy. Tiġi l-enerġija mhix xejn, u terġa' titlaq. Bħal 0 point jgħidula quantum
vacuum fluctuation jek tfittex fuqha biex tifhem għadi. Issa, mela, ġifda ma jkun hawn xejn, nothingness, absolute zero. Però mbagħad f'daqqa waħda pup tiġi l-enerġija. Min imkien, pup terġa' titlaq. Kif ikollok dik it-teknoloġija l-ostja kieku fejn. Issa. Mhux ix-xemx li jmiss, l-univers li jmiss. Issa, però kollox hekk jaħdem nano u makro. Jekk jiena ngħidlek iddeskrivi li etim. X'inhu etim? Għandek il-protons, l-electrons, u għadin iduru man nukleju. Sewa, issa. Jekk ngħidlek iddeskrivi li s-solar system. L-istess ħaġa. Għandek ix-xemx, għandek il-pjaneti għadin iduru. Jekk ngħidlek iddeskrivi li galaxy. Għandek black hole fin-nofs u kollox jaqgħat magħha. Issa jekk ngħidlek iddeskrivi li multiverses. Diffiċli. Għalax m'għandekx provi tagħhom imma. Eżatt. Imma jekk bidem is-segwi għalhekk qedlek is-sigriet in-nies jaħseb li għadhem fuq. Is-sigriet jgħadin kollox fiċ-ċokon bil-kontra taħdem l-affari. Alex is above below, dak li qed barra jgħid ġewwa. Taħseb li eżempju jekk ikun hemm jinnaf ġejjem minn xi dimension oħra daw l-ostja. Ġifri daw l-alieni, ġifri daw qed jagħmlu travers minn ġod dimensjoni tagħhom jgħidu l-four dimension. Kont nipprova nfehmek di, imma ma tantx għandna ħin, kont nipprova nfehmek tal-wave kif taħdem. L-istess kunċett, ġifieri. Inti għandek waves għaddejjin. Mela inti jekk hawnhekk qed 2023 f'parallel dimension tagħna, però qiegħda descending l-affari u hawnhekk aħna fid-dimension tagħna qiegħda tiela, jekk hawnhekk tinħoloq wormhole, allura bħalak li konna naraw fi Star Trek biex nifthem you can travel through space and time biex niftehmu. Illi dik by the way mhijiex iktar science fiction fil-quantum entanglement. Hemm departiment fil-quantum mechanics u fil-quantum physics jgħidu quantum entanglement, jiġifieri. Qed imtiegħu. Sewwa, u qed imtiegħek nieħdu fuq Mars, cube of information minn tiegħek tiegħek jikkomunikaw flimkien telepati. Ija, dik issa ġiet provata fuq diamonds, fuq molecules, ġiet scientific proven. Astja? Kteb idħol quantum entanglement u jgħidlek mill-ewwel, ġiet għarafet l-etnet noqgħod intihom dawn l-affarijiet biex bniedem. Ikun semagħhom l-ewwel darba m'hemmx daħmerijiet jidħolu jfittex. So, daw it-tip ta' teleportation biex niftehmu ta' information u mill-ġurnata daw din jiġuna aktar konkreti. Ħantik eżempju, meta bni eżempju maġinajna inti tew min aħwa. Jiet Malta u ngħidlek isma' ħansiefer jien u tibqa' Malta. Ta' diġima u fil-5 ta' flaxija f'daqqa waħda qblek dwejja inta u Malta u tibda tgħid istjem żgur ġara xi ħaġa ħija, żgur qed inħoss ġef tiġi mqanqalek minn ġo fik. Tgħid ħanċempel ara ħanara. Iċ-ċempel ma tistax taqbdu għaddu sagħtej jaqblek xi ħadd jgħidlek isma' we have bad news for you. Your brother was involved in a car accident u mit fil-5 ta' nofsinhar. Tgħid l-ostra ħabbritni qalbi. Dak li qabel kienu jgħidu la ħabritni qalbi, misteru xejn, illum jista' jibda jiġi miftijem u jista' jiġi solved. Illi peress li l-etim tagħna tagħtew minnax bondage ħafna flimkien, dej taw informazzjoni l-xuxin. B'mod telepatiku. Eżatt meta kien hawn mediums tal-affari tagħhom qed nitkellem sewwa mhux mediums ħanieħdu. Ma diffiċli biex issib medium tal-affari tiegħu. Sib, imma insomma anyway. Meta daw jibdew literalment meta eżempju CIA biex isolvu ċertu każijiet l-Amerika meta kien hemm serial killer ma jistgħux jaqbdu kaptu b'xejn jirrikorru għal mediums. Mediums tal-affari tagħhom ġifieri. Remote viewers. U jaqbdu bihom. Eżempju, CIA fin-1958 kienu għamlu esperimenti jismu The Gate Experience minn tfittex fuq. U peress li kien il-gwerra Cold War bejn ir-Russja u l-Amerikani, u bdew jiskopru li bniedem jista' joltera l-consciousness tiegħu u joħroġ minnu nnifsu. Sewa kien hemm esperimentu kollha għaddej bit-trips u bl-LSD. Dam xi 10 snin għaddej ukoll, ġifieri, kulħadd jibla u jtejjeb. Meta kien hawn is-so-called l-era tal-flower power. Issa. Helter Skelter. Daw kienu jaqbdu radio waves, sound, jtuk headphones biex inti l-moħħ jaħdem bil-bita u bit-tita. Jgħidulu, meta jkun rieqed bit-tita, meta jkun live bħalis jaħdem fuq il-beta wavelengths. Da bis-sound li inti tisma' ġew id-nejk b'sound partikolari, daw jibdew jaħdmu l-kitnej f'daqqa u l-consciousness tiegħek vum tespandi. Ostja. Dak kien proġett ġifier da m'għaddejx kważi 10 snin ta' CIA b'mod sigrit. Ħarġuh ġie classified fi 2002 minn irid tifittex. U ma qatt ma jgħidulek ir-riżultati x'kienu. U alla jbierek minn dal-file ta' 29 pages, page 27 intilfet.
m'hemmx informazzjoni tagħha. Da kombinazzjonijiet ħalli inti taf li ġraw imma mhux se jgħidlek is-sigrit Taħseb li kien involut dak Min? Charles Manson. Dak l-istudju. Ifimni, ħanidlek ħaġa, eżempju, Elvis Presley, meta kien jħaj Elvis Presley, kun jużawk is-CIA lilu. Ftit ikun jafu għadi. Ejjew, interessanti. Kun jużaw, inti kien ikollok eżempju nies ma jistgħux jidħlu ġo pajjiżi oħra. Għax ikun hemm konflitt demokratiku. Eżempju, pajjiż miġed kontra pajjiż. Imma tru l-artisti, għax inti artist Elvis u jriduk tmur id-doq f'dak il-pajjiż. Fimt kif? Ġivida, ekk ħafna ntriċċi qalbi. Inti għandek CIA, għandek il-Central Intelligence Amerikan, għandek il-Pentagon, għandek bħall-Area 51, għandek il-Militar Amerikan. Ġivida, min jaf xi kodin jagħmel. Issa bħal eżempju ġarada tal-Ocean Gate tas-submarin. Tas-submarin. Għax bdew jgħidu qiegħed fil-fond Ziggy, tgħid m'għandix l-Amerika biex submarins, tgħid mhux se jħallu xi ħadd rib l-Amerika tagħhom f'dak il-fond u ma jkunux jafu x'inhu jiġri magħhom. Kienu ġiġa jafu li kapu. Qed tifhem. Ġifieri dak huwa dak li tngħidlek, ġifieri inti ituk knowledge sa fejn jridu huma. Mhux se jiġi jgħidlek bħal l-Amerika ma tifqaħħix lir-Russja. Għax tibża minna, dik raġuni tibża minna mhux bħala manpower u bħala boots on the ground u hekk, imma xir-Russja għandha armamenti fl-ispazju, fimt? Illi x'ħin trid tinnukja f'temp ta' 2 minutes. Ġifieri għandha li r-Russja għandha biex niftehmu min irid jifhem is-sammat żiedulhom sammattu jisibuha bħala sejtin tul bomba. Illi qiegħda fl-ispazju x'ħin irid jitlaqa, bum. Just trid drop it. Inti għal coordination, jiġifieri dak kollox u titlaq jew nieżda tinfetaħ f'għaxra oħra warheads. Da jattakkalek bomba waħda. Il-West tal-Amerika, is-South Florida fejri. Iktar b'saħħithom mill-tieni gwerra dinjija ġifieri. Isma' illum il-bombi tal-lum bil-plutonium u l-uranium u l-affett li joħolqu ta' Hiroshima ġifieri saret baby. Tat-toys ġifieri, qed tifhem. So, hija dik biss ir-raġuni għalfejn ma jifqax, qed tifhem għax jafu li minn fuq ħajrażnuhom. Qed tifhem. Ġifieri, jagħmlu fil sottejhom l-Amerika tur il-masil x'għamlet l-Amerika żemma dak il-gwerra tar-Russja u l-Ukranja. Lew ħaġa għamlet, għatat l-informazzjoni tar-Russja biex ma tkunx taf x'inhu jiġri. What a fair play. Mela jiena rid noqgħod fuq x'qed tgħid li inti biss. Imma mbagħad x'qed tgħid ir-Russia TV u x'qed jgħid x'inhu jiġri, hemmhekk ma nistax jiena nieħu info jien. Irrid noqgħod fuq x'qed jgħid Biden jiena biss. Tajjeb, ġifieri, issa min irid ikun baħnan u jgħidha mhux l-Amerika qalet ta' mela hekk ikun. Ħafna minn nies jirraġunaw lek hekk, ġifieri. Jien m'hemmx ngħidlek min għandu raġun u min għandu tort, mhux dik m'hemmx nidħol dak il-kunċett, imma inti ma tistax iżżik mela inti għalaqt li dittiqa kollha. Ħallejt li dan nofs biss ta' information ilek irrid nemnek Vanġelu. Ma staqsix nibqa' mbellaħ. Ma jistaqsux dawn l-affarijiet in-nies possibbli. Ma jiġihomx ġo moħħok. Ila għalet tagħlaq li Russian TV biex ma jkollix l-information xi tittaħbili mela. Ma naħsibx li kultant in-nies jifhmu għal ħaġa li dak kollox bħala kif naqbadni. Ħalli moħħok wara fuq il-komodina. Play li tkun miftiema one flus il-gwerra u hekk għalla flus. Għax il-bniedem dejjem irid min iwaħħal. X'jagħmlu l-bniedem? Meta jkun ġej jekk bżonn bidla fil-elezzjoni eżem fil-politika, joħroġ dejjem is-salvatur li jkun fl-oppożizzjoni ta' dejjem. Jew skandlu, xi skandlu. Le, imma inti il-massa taħdimlek hekk. Ilha mxebba 10 snin, 15-il sena, mela issa għandhom bżonn Ġesu Kristu ġdid, Messija ġdid. Jiġilek dal-kandidat perfett u jsibu l-ħob fih. Għax huma għamlu 15 sena jitgħażnu u ma jagħmlu xejn. Jistennew il-gvern joħsibhom bħal mami u d-dedi. Sewwa. Allura issa dak tortijaw li aħna din ħażin, issa dak ara ħajju ħsiebna. Hekk taħdem l-affari. Inti Mirko. X'inhu? Mirko ħajju ħsiebna. Issa, il-biċċa dek jiġi Salvatur u kulħadd jirbaħ. Pero mbagħad in-nies iridu dak l-istess Salvatur, mbagħad jitraduh lilu, jerġgħu u jġibuh li hu l-kawża wara 10 snin ta' dal-ħażen kollu li hawn biex il-bniedem jibqa' dejjem isma' jiena ma nagħmel xejn u dejjem isma' tortijak. Fimt kif qiegħda? Għax il-bniedem ma jridx jaħdem fuq innifsu, ma jridx akkosta kollox. Kif qedtlek fil-bidu, il-bniedem jibża jaħseb. Ma jridx jaħseb. Allora jrid iwaħħal fil-Prim Ministru, jrid iwaħħal fil-kap tal-Oppożizzjoni, jrid iwaħħal fis-sistema ħażina, jrid iwaħħal fis-sistema tal-ġustizzja u bla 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 bla. Imma hu di per se l-bniedem hu ma għandekx ċans li ħajċaqlaqlek 1 cent man. Xogħlu gallerija il-għala jien ninsab ħażin.
nipponta soba jekk ġifieri, lej kulħadd. Ma ngħidx jien eżempju, it-tabib qalli tieħux anfetamini, tieħux alkoħol għax ħajf għalek il-frut jaqbdek kejjef, tpejjibx ħajoqtlok, tikolx ħafna imbarazz tal-kolesterol. Le, irrid nikol kollox. U mbagħad imurant it-tabib ngħidu tini pirmla. Għax il-pirmla ħassolvili kollox. Imma nibla l-pirmla ma nibqa' dej bl-istess lifestyle. Wara 5 snin taqaf li qalbi u whatever, basta t-tobba tal-lum fejja, fu jimma nibla pirmla li jtini ma d-dili x-xorta. Fimt il-mentalità. Ma kunu xawlu exercise, ma kunu għamlu xejju. Il-pirmla jridu n-nis, mux kif għal Sokrati għal, għalek jemma naqbilx ma d-demokrazija kif nillum il-ġurnata. Għal inti, fil-demokrazija jkollok hekk, joħroġ dulċiru tabib. Il-dulċiru jgħidlek ismiħ għamillek pasta ta' toma tal-vanilla, namillek assatat, namillek pizza bomba, b'kolla ġobbon u hekk. Joħroġ il-tabib jgħidlek ismuj, dak ta' tux kasu, dax ħajoqtlok, ta' għara, fil-ħodu mur il-ġogja ġirija sew, u l-ilma u xaxix. In-nies, da jħobna, da jħedina toma tajba, da, xkinti kwada tajba, da tajba. Da kem il-lostju li bawanti pat, komen, immur nimxi, tiħsibni li kurnutti jew, immuru jimxi s-sagrifiċu ħajamlu. Fimt kif? Xħin da jitla id-dulċir, u jitla, il-massa tazillek id-dulċir dejjem, xħin id-dulċir jifqaxħom ġot sokkor u l-kolesterol, un bat jipretendu t-tabib, jew xsibum. Dejjem, ekka, u xen kun tolejt. Ek, naqalqo għax ġennek, ħanibqaw saħda. Fem, darbuħra nintaqaw zgur, ta' nerġaw. Xtejli dwar daw iż-żewġ kodba, għandek 5 kollox. Għandek 5. Dawk jitkellmu naqa fuq kif bniedem jiskopri naqa li l-nifsu aħjar. Fuq daw l-affarijiet tkellimna. Eżempju, hemmhekk hemm chapter sħaħ kif taħdem il-consciousness u time. Eżempju, tħalt hemmhekk għanditer kif eżempju daw il-sites archeoloġi kif inbnew, kif niżel l-erf fid-dinja minn fejn oriġinajna aħna bħala evoluzzjoni. Il-għala bniedem eżempju jażel ċertu reliġjon u ċertu belief u mhux ieħor. Anyway, għandek fuq universal consciousness, għandek fuq life after death. Ta' minn kollox jisu fim ta' tifhem. Interessanti, da s-suġġett tastja. Għaxu, tant kemaw teoriji u affarijiet differenti li possiblement tasal għal-answer. Għalek għedni, l-ek jinsa xetijiet kullħad, dik t-tinsija. Għaxi għala, taf xħajġri, jek t-għotta t-kas xetijiet Mirko, Riki, Ċikku, Peppi, jent għad maħat għamil il-mindset tijak? Na, impossibli, fem. Għax għad tisma koġ zarzir, jisondek koġ zarzir għaddej. Fimt? U dak jiet naqek, inti moħħok biex il-moħħ jasal għall-answers, inti trid bil-kontra, talaq kollox, tixxatja l-outside world, iġifieri n-nies kollha qed jgħidu tagħhom. Dak x'qed jgħid Ricky, you don't need to believe me. Tmur għal-kwit inti għalek tidħol il-meditazzjoni u tibda int tagħmel minnek innifsek laboratorju. Ħax dak li tesperimenta int u dak li inti tiskopri int, dak ikun il-verità tiegħek. Inti sissa tħad titkellem inkella bil-verità tiegħi, bil-verità ta' dak, bil-verità ta' x'qal ieħor, taħlita ta' veritajiet u ta' sarhom u toħroġ b'tiegħek. Imma inti tiskopri kull bnedem jew fid-dinja tiskopri l-verità tiegħu u tiskopri l-verità tiegħek billi int tixxakjar kulħadd il-barra l ħaġa għandek tagħmel biex inti vera inti tifhem lilek innifsek aħjar. Jien meta għaddejt mill-martirji tiegħi psikoloġi u umani u kollox u diżumani kif bdejtlek fil-bidu tal-iskola u hekk. Jien kelli choice, jew insir delikwenti galor u xejn jiġu jiġbrun il-pulizija whatever u ngħidilhom jiena mhux hekk għamlu li dak ma għamiltilhom xejn, xala żobbi. Inkellet tisma' qed imma kif jista' jkun tifel 4 snin jiena jpoġġini fuq siġġu men u jbella li wejfer minn malartek għal xejn ta' 4 snin. Teqpa traumatizzat fuq. Traumatizzajt ruħi, imma fija ħarġu li kuraġġ tal-jun mbagħad. Mhux hekk. Jiena tallimt mbagħad bniedem u minn hemm ġej l-urge for knowledge li jiena mħani qaf qudiem xejn. Qaf qudiem mhux mod arroganti, ġifieri kien għattini problema, iwa problema ma' men dik tittineleb. Solvija. Jekk ma nsolvijiex at least dur magħha u bqasejjer. Imma mhux ħaneħillek magħha. Qed tifhem kif? Għax meta kont żgħir id-dinja prova twaħħalni ħin kollu, prova twaħħalni bid-dinja ta' barra. Fir-reliġjon li kont fija, allura resqat neħel. Ma fir-reliġjon kont jisekijad f'sikkina ta' żewġ naħat.
Ħanejdlek kull tifel u tifla jkollu l-esperjenza tiegħi fid-dinja tiegħu. Tifhem? Mill-esperjenza tiegħek isek il-ġenituri għandhom dak it-twemmin tal-reliġjon. Il-ġenituri ma jkunux għamlu b'mod ħażin, huma jkunu jafu sehem, huma jom dak tajjeb huma minn għalihom tawni l-aħjar. L-aħjar, eżatt. Tifhem, bħal meta jekk inti eżempju insertajt Musulman, it-tifel dek ħatalmu inti x'qed jgħid Muhammad u x'qed jgħid il-Koran. Imma kif pereżempju let ngħidlek prova ngħidlek jien jekk tmur kontra il-ġenituri tiegħek awtomatikament jisek ħatħossok guilty. Inti ħana meta tmur kontra id-DNA tiegħek qalbi. Inti ma n-nies ħadd iġġieled tirrabja dak li kienu tħossok ħażin hemmhekk mal-familja tkun għadek inti close il-bondage b'xi mod jew ieħor you go on. Imma meta inti anka dak jitfarrak lek u jitkissirlek. U mbagħad ħataqgħod fuqek innifsek men litteralment tiġi taqgħod fuqek waħdek. U hemm lemma tagħmel ħadd ikrolla. Ħatgħażaq kod ġo ħajtek għaliex inti jkollok ħafna anger ġo fik. Tifhem, ħafna sens ta' ġustizzja, ħafna sens ta' trust issues, tifhem. Plus ġi tkun bellat lek id-dinja minn naħa l-oħra, allura tipo biex tasal tilħaq inti bilanċ and you fix yourself u ma toqgħodx ta' qamba tal daw it-tip ta' setet ġodda, reliġjoni ġodda, kalz ġodda tkun vera diffiċli għax inti tkun imdorri hekk. Allora imma lekket lek ironik dak ta' il-fakulta li biex ngħid ismejmu ħanemmen xejn qed jgħidu n-nies, ħanfittex jien. Tifhem, nfittax-jien. Issa, dak x'naf jien, ma jfissirx li jiena x'qed ngħidlek 100% correct. Tifhem, dik hija l-verità tiegħi, sissa, għax ta' faċa snuħ nikteb kodba jien. U ngħidilkom isma' il-kodba li ktibt l-ewwel 5 armuhom lem għax minn dak kollu skoprejt xi ħaġa oħra li mhijiex hekk. Jien mhux kont niddefendi l-ego tiegħi żgur. Ma almenu tkun onestu. Daqshekk hu. Tipo Bħala, mux kullħat għandu jgħamil fil-veri. Mela rik nirringrazzjak tal-li ġej tal-istedina tagħna, forsi għad-darba li jmiss nesploraw aktar il-kodba tiegħek. Ok, thank you Mirko u l-semmija tiegħek. Thank you.